nilqakom għal programm ieħor politiko. Illum mistieden miegħi għandi l-ħabib tiegħi Wayne Hewitt. Kif tinsab kollox sew? Grazzi tal-istadina, Malcolm. Dejjem pjaċir tiegħi nintaw. Ejwa. Mela, nibdew daqsxejn fuqek. Menu Wayne Hewitt? Fimni, naħseb in-nies li jafuni pubblikament kien għax għamilt perjodu involut ftit fil-politika. Naħseb ironikament, inti kont il-kolpevoli għal fejn dħalt fil-politika lokali. Konna, naħseb nifrekwentaw l-istess grupp ta' ħbieb. Ejja. Dak iż-żmien inti kont involut ma' Josie jew fuq mal-Azzjoni Nazzjonali. U kontat li jisma' ma titħajjar, fimni, kont insegwija l-politika lokali, ma qatt ma kelli ħajra illi nidħol fil-politika lokali jew li kollix naqsam mal-politika lokali. Jiena xogħli fit-teknoloġija, ġifieri xogħli mhux minix pereżempju avukat li għandhom ishom inklinazzjoni naturali lejn il-politika. U inti għat li jisma' speċjalment ma tiġix tara jogħġbok xogħek. U kont tħalt ġifieri u niftakar jiena kont tħalt wara l-elezzjoni ta' 2008 ma' Josie. U speċi ta' inti kont ma' Josie, dak iż-żmien għandilkom smantikom daqqati tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ta' 2009. U kont spiċċajt segretarju ġenerali għal-perjodu ta' żmien. Kien hemm affarijiet, to be honest, li ma kontx naqbel magħhom, ġifieri. Kajjena konna. Ġifieri kien hemm pletora ta' issues, ġifieri waħda minnhom li imbuttatni naqra u xi ħaġa li forsi jiena u inti llum ma tantx naqblu daqshekk. Forsi naqblu jekk kienet l-Unjoni Ewropea, jiena favur l-Unjoni Ewropea, tgħid li l-Unjoni Ewropea givini jekk ix tajba jew le ngħidlek hemm ħafna xi jiġi improvjat, imma naqbel ma bħala prinċipju. Bħala prinċipju li jkun hemm grupp ta' pajjiżi li jingħaqdu flimkien biex jmexxu aġenda waħda. Anyway, to cut the story short, fi 2000 wara 2009 jiena speċi qabel 2009 kien hemm darba kellna programm fuq Left Living dak iż-żmien kien hemm programm immexxi minn Manuel Mikallef, llum involut fil-Partit Laburista, ma nafx hekk kien hemm inti dak il-programm, ma niftakar li kien hemm David Aġus u kien hemm Marta Sportelli min-naħa tal-Partit Nazzjonalista wkoll. U niftakar kellna dibattitu dak iż-żmien lejn tinsiex ġejt wara l-elezzjoni, ma kontx involut fl-elezzjoni ta' 2008 ma' Josie. Però jien ovvjament kont rappreżentant tal-lejn dak iż-żmien. U kellna dibattitu insomma David Aġus ġie ħajbullijani peress li kien qisu speċi tal-Partit Żgħir minn inti speċi minn tirrappreżenta. U tiftakar fil-2008 il-PN rebaħ l-elezzjoni b'xi għal-fut minn mid-vot. Żgur mala, kienet ma kellhomx jirbħuha kważi, u mbagħad ġara. U niftakar waqt dal-programm insomma da David Aġus mesaħ l-arbija u wara kull matlu għatlu ħaġa waħda jien, għatlu tantx toqgħod tajt titkellem il-David għatlu isma' għatlu aħna ġibna 1500 vot. Għatlu tinsiex fit-2008 rebħu l-elezzjoni il-PN. Għatlu aħna ġibna 1500 vot, għatlu aħna kieku għamilna alleanza, għamilna koalizzjoni mal-Partit Laburista stajna letteralment bil-1500 vot tagħna stajna nagħtu il-Gvern il-Partit Laburista u s-somma da. U niftakar dik kien qabel l-elezzjoni ta' 2009 tal-Parlament Ewropew u kien qalli wara l-programm taf kif nagħmlu aħna nitkellmu dejjem qabel wara. Qalli x'illostrat tagħmel qalli ma daw, qalli magħna, qalli xejdulu, qalli ibda nkun involut magħna, qatlu ħanajdlek qatlu jiena tgħid il-kelma lil Josie li sa 2009 nejnu fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, għatlu mbagħad nitkellmu wara. Fil-fatt saret l-elezzjoni ta' 2009 jien kont involut mal-EN, ġifieri bħala Segretarju Ġenerali, naħseb kienet l-unika darba li f'ħajti ma votajtx il-Partit Nazzjonalista, x'dejjem votajt il-Partit Nazzjonalista, ħajti kollha. Mbagħad wara 2009 dejt inkun irreżenjajt mill-EN, ġifieri jiena speċi tal-kelma tiegħi li Josie eżawrejta. Irreżenjajt mill-lejn u bdejt inkun involut bħala attivist fil-Partit Nazzjonalista. Niftakar, ma nafx kienx David li ranġel il-laqa ma naf li ftit xhur wara l-elezzjoni ta' 2009 spiċċajt f'uffiċċju ma' Lawrence Gonzi. U Lawrence għalli niftakar kien għalli isma' għalli speċi ta' għalli nixtieq tkun attiv fil-partit għalli make yourself seen. Ġifieri dik make yourself seen, ġifieri tfisser. Mhux ħanitfawk wara. Le, ġifieri kun involut. U kont immur l-attivitajiet, ġifieri sfortunatament l-sin ħażin tal-Maltin jgħidu dat jiddeffes jew whatever ma ħadd ma kien jaf li kelli diskursata mal-Prim Ministru ta' Gisbin fejn qal isma'
speċi ta' ibda involvi. Le, ħafna ma jafux ukoll is-sagrifiċċju. Sagrifiċċju kbir. Għax da taħli l-ħin Vodri mingħajr. Le, sagrifiċċju kbir. Mingħajr flus u. Insomma, jiena qatt ma urejt ix-xewqa, jiġifieri qatt ma kien hemm diskussjoni bejni u bejn Gonzi li jiena noħroġ għal xi elezzjoni u whatever. Għalli kull ma għamel għalli make yourself seen. Jiġifieri jiena dħalt attivist u mbagħad eventwalment wara l-elezzjoni ta' 2013 kien daħal Simon Busuttil mbagħad bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Min għalija qabel 2013 konti ġabdejt nkun involut fil-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista tal-Gżira. Ġifieri inti meta tkun involut bħala membru tal-Kumitat u mbagħad issir dak li jgħidu l-Kunsillier tal-Kunsill Ġenerali. Il-Labor għandu dak li jgħidu delegat. Ġifieri jiena kont mhux biss tesserat, imma kont kunsillier ukoll tal-Kunsill Ġenerali, ġifieri nivvota għal-leadership ukoll. U niftakar dak iż-żmien kien hemm elezzjoni bejn Mario Da Marco, Minister u Simon Busuttil, però ma kont għadni ma kellix vot bħala konsiljer tal-Kunsill Ġenerali. Eżatt wara ma li daħal Simon u mbagħad bħala kap dħalt konsiljer tal-Kunsill Ġenerali. Ġifieri insirt għax inti fl-ewwel perjodu tal-Kumitat Sezzjonali ma tkunx konsiljer, u mbagħad eventwalment tiġi elett bħala konsiljer fil-Kunsill Ġenerali u mbagħad dħalt konsiljer fil-Kunsill Ġenerali. Imxejt fil-Kumitat Sezzjonali tal-Gżira, kont sirt assistent segretarju tal-Kumitat Sezzjonali tal-Gżira, u mbagħad Simon kien approachjani biex noħroġ għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali fit-2015. Jiena I didn't think much about it dak iż-żmien għad ħan nipprova speċi għad ħan nifhem naqra dinamika. Imma jiena dħalt kelli endorsements tajbin ħafna, kien hemm Roberta Mezzola, naħseb ftit jafu Roberta Mezzola hija mill-Gżira. Ġifieri Gżirjana, Roberta hija sena żgħar minni, jiġifieri u qalt li ħan endorsjak fuq il-xisbu, fuq il-lokalità, qalt li għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali. Kelli endorsement ma' Michael Falson, niftakar kelli Francis Zambiddimek ibbekkjani u kelli Robert Arrigo wkoll warajja, ġifieri. Kelli naqra l-krema tal-lokalità. U mort above my expectation, ġifieri tant li ġibt l-ikbar ammont ta' voti individwali fil-Kunsill Lokali tal-Gżira, ġibt iktar voti mis-Sindku tal-Gżira dak iż-żmien li Konrad Borċmanxie. Ġifieri l-lum ħabib kbir tiegħi. Però ma sirx Sindku kont dak iż-żmien tal-Gżira, ir-raġuni li kienet il-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni tal-lokal. U kien tilef l-elezzjoni, niftakar kien hemm gap kbir qabel kien irnexxiel innaqqas il-gap fuq il-lokal tal-Gżira xi 300 vot, jiġifieri letteralment 150 vot. Se iktar minn 150 vot, differenza għax inti ikollok 300 gap, 150 biex taqleb il-vot. Mhux hekk le hekk hu. Stajt inkun Sindku tal-Gżira. U xejdulu, u bażikament kont imbagħad minority leader, ovvjament bħala l-persuna ġibt l-iktar ammont ta' voti mill-partit tiegħi, kont il-minority leader tal-lokalità tal-Gżira. Ovvjament, once li inti ġib riżultat tajjeb bħal dak fil-lokalità, inti tiġbed l-attenzjoni tal-partit. U 2017 kont ħriġ tal-elezzjoni ġenerali wkoll. Biex ngħid il-verità, dak iż-żmien jiena l-elezzjoni ġenerali dħalt għalija iktar bħala esperjenza, x'kont naf li ċansis tiegħi. U kont għadek żgħir fil-verità, ukoll bħala. Kont naf li ċansis tiegħi jiena da kien hemm xi 20 kandidat fuq il- Huwa merba minnhom ovvjament hemm Robert Żwiemel kien hemm Robert Arrigo miegħi dak iż-żmien ġifieri dak iż-żmien kien il-partit kienet jibbotta l-Marlin Farrugia wkoll. Mhux hekk le allura kienet kważi impossibbli. Kien hemm xi kważi impossibbli li titla mill-ewwel, ma kontx qed nistenna li titla mill-dak kważi ftit jitilgħu mill-ewwel meta toħroġ l-ewwel darba l-elezzjoni ġenerali. U kien hemm differenza, ġifieri jien whereas li fit-2015 għall-Kunsill Lokali għamilt xi 6 xhur nagħmel house visits. Għall-elezzjoni ġenerali jien kont qed nagħmel dissertation tal-masters, insertajna minna masters ukoll. U għadd issa darba ma rridx nieqaf għal 6 xhur, l-istudju jrid jieħu priorità. U waqt l-elezzjoni ġenerali speċi ta' xorta ħan kompli għaddej bid-dissertation tiegħi u maġina, ġifieri Kunsill Lokali għamil 6 xhur house visits. U fl-elezzjoni ġenerali mill-ġimgħatej house visits, kif tista' tagħmel distret sieħ jien kelli l-10 u 9 distret. Ġifieri jiena f'lokalità waħda kont għamilt 6 xhur house visits. U f'żewġ distretti għamilt ġimgħatej house visits, kont naf li mhux sammur
tajjeb fis-sens li kont qed nistenna li ħammur tajjeb, ma kienet esperjenza tajba. U ma tlajx, għajt involut, ovvjament inqala mbagħad dak iż-żmien meta mbagħad wara l-elezzjoni ta' 2017 kien irreżenja Simon Busuttil. Jiena ħankun fer, ġifieri Simon Busuttil kien dak li vera fil-partit, ġifieri mbuttani biex noħroġ għall-Kunsill Lokali, kien hemm dak iż-żmien kien hemm Chris Said ukoll bħala Segretarju Ġenerali, ġifieri hemm ħafna fija. U kellna suċċessi għax morna tajjeb fil-Gżira, ġifieri għal-ftit ieħor stajna letteralment nerbħu l-Gżira lura. Kienet ilha minn għaliex 15-il sena taħt il-Partit Laburista dak iż-żmien il-Gżira. U mbagħad fit-2017, ovvjament, kien talabni Simon biex noħroġ għall-elezzjoni ġenerali. Mbagħad wara li ġara kien hemm ovvjament l-elezzjoni għal-kap, kien hemm ovvjament it-tiġrija bej Chris Said u bej Adrian Delija. Adrian Delija kien rebaħ l-elezzjoni mbagħad wara nafu x'ġara. Le, ngħidlek mbagħad imma però għalfej waqaftax fis-sens kellek tista' tgħid karriera għalkemm kienet qasira kienet tajba kif qed inti ġabt ovvjament. Bħala Kunsill Lokali għamilt suċċess kbir. Probabbilment kieku bqajt naħdem u ħriġ tal-elezzjoni ġenerali li għaddiet probabbilment iċ-chances kienu li nitlaq, jiġifieri għall-popolarità li bnejt fil-lokalità. Li ġara, ovvjament, naħseb kulħadd jaf x'kienet l-istorja. Le, mhux hekk kien hemm ħafna taħwit. Kien hemm ħafna, ovvjament, problemi fil-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien wara l-elezzjoni tal-kap ta' wara l-2017. U ħassejtni naqra li jennat mill-partit biex ngħidlek il-verità. Għax inti diġà ovvjament ikollok il-pressjoni li inti trid taħdem kontra avversarju politiku. Ma mbagħad meta jkollok ovvjament problemi interni fil-partit. Tħossok iktar għaljena tajt jena x'qed nagħmel hawn qed naħli l-ħin fir-realtà. Ġifieri. U tajt naqra mill-politika. Ġifieri ovvjament in the meantime jiena komplejt nipprogressa fil-professjoni tiegħi fit-teknoloġija, ovvjament gradwajt fil-management, ġifieri in the meantime komplejt għaddej bix-xogħol tiegħi, ġifieri komplejt ninvesti anke b'mod personali, allura qisu l-ħajja personali tiegħi ħadet over. Having said that, ma jfissirx ma nsegwix dak li jiġri. Le, għax jisak titwieled biha. U ovvjament il-ħbieb li għamilt fil-politika u fil-partit dak iż-żmien għadhom ħbieb partijaj u ġifieri nsegwi b'mod intimu wkoll dak li qed jiġri kemm ġol pajjiż, imma aktar speċjalment f'dak li qed jiġri inżomm speċjali l-attenzjoni tiegħi f'dak li qed jiġri fil-Partit Nazzjonalista. Illum hemm li fodri għadda daqsxejn dak iż-żmien u ġar Adrian Delija ma baqax kap tal-Partit Nazzjonalista. Però llum il-ġurnata x'taħseb fuq Adrian Delija fil-verità jiena xi ħaġa li sorprenditni fih da li ma għamilx ħsara lill-partit wara li għadda mix-xalla. Smani jiena smajt ukoll l-intervisti ta' Adrian Delija li għamel meta jisaqsuh d-domanda dejjem jgħidilhom jiena nħobb inħares il-qudiem u naqbel miegħu. Ifhem dak li kellu jintqal dak iż-żmien naħseb intqal, in-nies jagħmlu l-ġudizzju tagħhom. Jekk noqogħdu nerġgħu nirrepetu l-affarijiet li ġraw dak iż-żmien, naħseb sempliċement ikun qed nagħtu snippets tas-Super One biex joqgħod jgħidu wara jiġġieldu. Meta fir-realtà naħseb illi Adrian Delija bħala deputat impressjonani biex ngħidlek il-verità. Ġifieri jiena kont qed nistenna illi speċi ta' wara dak li ġara għad speċi ta' ħajaqta lura, imma Adrian Delija wera li huwa team player. Naħseb dil-kawża tal-Vitals qed jagħti kontribut kbir ħafna lill-Partit Nazzjonalista. U naħseb li Adrian Delija bħala deputat qed ikun asset kbir għall-Partit Nazzjonalista going forward. Ovvjament, Adrian Delija mhux qiegħed waħdu, ġifieri hemm deputati oħrajn qed jagħtu kontribut tagħhom. Imma nemmen li Adrian Delija qed ikun ta' kontribut tajjeb għall-partit bħalissa u qed jgħin il-partit ukoll. Issa, għalke donnu jidelli xi ftit jew il-problem issolvjew għal dawk interni kbar li kien hemm tal-fazzjonijiet u hekk. Taħseb li jisabdiet it-triq tal-Partit Nazzjonalista li jista' jibbildja biex jerġa' jkun gvern alternattiv? Ħanajdlek jiena at this point in time, forsi tgħidli xarilu, ma kulħadd jaf ġimgħa fil-politika. Le, fil-verità, ġifieri inti kellek fluctuation fejn filli kellek survey jgħid li kien hemm differenza ta' 56,000. Filli f'daqqa waħda xarej wara kellek survey illi qed jgħid ta' 8,000. Qatt ma rajt politikament issa ngħid, ġifieri jista' jkun li ħankun żbaljat, ma qatt ma rajt politikament it-triq pjanata tajba l qudiem għall-Partit Nazzjonalista mill-2008 law. Għalfej. Għax Adrian Delija ironikament kien ovvjament
Defni biex nkunu semmejna kulħadd, Defni kienet kixfet l-iskandlu tal-Vitals biex jiġi investigat. Jason kien l-Adrian Delija biex jiftaħ il-kawza, u ovvjament Adrian Delija u sewwaħa glorja ta' dik il-kawza. Tiskanta kas wieħed bħal tal-Vitals kemm jagħmel differenza fuq il-polls. Ġifieri di rajnija. Issa aħna nafu li mhux il-każ tal-Vitals biss. Le, jena ngħidlek kif voldi Mhux billi jgħidu li l-Vitals huwa l-ikbar skandlu. Skandlu ikbar bl-elettrogas. Jiġifieri jekk inti għandek hemm skandlu ieħor tal-ITS fej art ta' 200 miljun ingħatat lil xi ħadd 5 miljuni u dadu bil-kemm ħallas miljun fuq għaw tiġa qed jibniha, jiġifieri. Hemm l-American University, skandlu wieħed wara l-ieħor. Pratikament kollha. Jiġifieri jekk inti bi skandlu wieħed il-PN irnexxielu jagħmel dik il-fluctuation kbira, dik il-qabża kbira fis-surveys, immaġina da. Jekk qoddimu jibda jiftaħ kawżi fuq tal-Electrogas, jiftaħ kawżi fuq tal-ITS, jekk jiftaħ kawżi fuq tal-American University, whatever, u pata flus skandli oħra, iċ-ċansi sar li l-Partit Nazzjonalista jibda jieħu ruħ. Issa mhux qed ngħid illi daqshekk biżejjed, ovvjament il-Labor qed ikkumplika aktar ħajtu issa qed tipprova jdaħħal l-abort biex ġifieri taqbel jew ma taqbilx mal-abort. Da il-Labor hemm ċans li ħajtlef il-voti, ġifieri mela inti b'każ ta' skandlu wieħed iġa tlif dawk il-voti. X'tagħmel? Mur toħroġ tipprova ddaħħal l-abort ħalli tkompli titlef il-voti. U ddaħlu biex ngħidu kollox. Tkun qed tagħmel suwiċidju politiku. Prova jitmellaħ bin-nies għax qalla mhux abort, però kulħadd jaf li huwa abort. Kienet xi ħaġa. Iktar u iktar, jiġifieri inti qed toffendi l-intelligenza tan-nies. Le, mela għandu tipprova ddaħħal l-abort. Issa, mela da għandu daw l-iskandli kollha, mela qed jara l-Partit Laburista li bil-każ tal-Vitals ħadaq dik id-daqqa kbira fis-surveys. Il-Partit Nazzjonalista kull ma jrid jagħmel u li jkompli fit-triq fejn ovvjament ikompli jisus biex jinkixfu daw l-iskandli u jsir ġustizzja. Jekk ovvjament toħroġ il-kwistjoni tal-abort, il-Labor ħajkompli jaqla daqqa oħra. Jiena nemmen però li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jiddependi biss fuq l-iżbalji li jagħmlu l-Partit Laburista li huma ħafna. Ġifieri, ovvjament irid jagħmel outreach lejn in-nies, speċjalment dawk li tilef. Jekk il-Partit Nazzjonalista jirnexxielu jattira dawk l-switchers, dak li aħna konna ngħidulhom famużi switchers li tilef fl-2013 u jġibhom lura, jiena nħobb ngħid li n-nazzjonalisti jitilfu jrebħu l-elezzjonijiet. X'in-nazzjonalisti iktar hemm ċans li jbidlu l-vot tagħhom jew ma jivvotawx il-core vote tal-Partit Laburista. Irrid issa Bernard Grek għandu biċċa xogħol qudiemu biex jattira dawk in-nies li tilef l-2013 u ngħidlek hemm ngħidu hekk hemm suq ta' voti fis-sens f'dawk li għandek numru kbir ta' nies li qed jgħidu li mhux se jivvotaw. U hekk tara naħseb ksir analiżi ta' dawk il-voti li qed jgħidu li ta' dawk in-nies li qed jgħidu li mhux se jivvotaw, probabbilment hemm ħafna minnhom li kienu jivvotaw il-Partit Nazzjonalista mill-2013. U ovvjament Alright, għandek it-triq pjanata, ġifieri inti għandek dawn l-iskandli kollha, ovvjament tajjeb li l-Partit Nazzjonalista jkompli jsus li jġib il-flus lura l-insterqu lejn il-poplu. Ovvjament irid jiġġieled ovvjament il-battalja tal-abort issa qudiemu, imma the next step li ħad tagħmel id-differenza jekk il-Partit Nazzjonalista jitlex fil-gvern jew le, kemm jirnexxielu jattira lura dawk il-voti li tilef fl-2013. Issa wara l-każ li kellna tal-Vitals. Taħseb li Robert Abela fil-verita qed jipprova jbiddel il-Partit Laburista jew bil-Malti idejh marbutin da. Ħanajlek. U ġast qed jipprova jagħmel naqra tal-affari. Jiena meta spiċċa Joseph Muscat u tella Robert Abela kelli high hopes kbar fuq Robert Abela. Għad forsi ngħidu hekk, jiena dejjem ovvjament kemm jiena u kemm inti anke politikament forsi ma konx naqblu, dejjem iridu ġid tal-partit forsi għandna toroq differenti. U għattejja, forsi Robert Abela anka knowing il-fatt illi miexi fuq ir-reputazzjoni li kellu missieru. Taf, li naħseb kulħadd jaf li George Abela fl-ambjent tal-Partit Nazzjonalista huwa regarded li għandu rispett kbir. Tant illi Gonzi kien għamlu President ta' Malta, ġifieri kien kiser protokoll illi għażel xi ħadd tal-partit ieħor. U jien għattat mela jekk it-tifel huwa bħal missieru. Fil-realtà ma ġara xek. Jekk it-tifel huwa bħal missieru għandu rispett kbir u hemm ċans li vera ħajna qas jagħmel sforz biex jingħadda fil-politika. Però każ wara każ iddiżappuntani. Jiġifieri
Jien naf, per eżempju, jekk naqbdu l-kwestjoni tal-villa tiegħu li sejtu, kas ċelebri. Kas ieħor li jew iktar viċin qalbi tal-ġnien tal-Gżira, per eżempju. Mela jkollok il-ġnien tal-Gżira. Sint kollaborista li Sint kollaborista biex jipprova. Sint kollaborista li Korradu huwa ħabib kbir tiegħi, ġifieri jaf kemm konna naħdimna u ġieli anke pubblikament għal kemm konna naħdimna. Jiena minn dak it-tip. Malkin, meta kont naħdem jiena qatt ma kont nagħmlu b'sati firrodi. Jekk naqblu jekk huwa l-ġid tal-komunità anke ġejjin minn partit, mhux kulħadd jaħdem hekk. Le, kandu jkun li da. Ġifieri jekk huwa l-ġid tal-komunità, jien kont naqbel miegħu ntieħ palata, ġifieri. Ġifieri kont miegħu f'ħafna każi, ġifieri kont miegħu fil-każ tal-midi li jiftħu l-forxar, ġifieri pubblikament. Ikollok din kwestjoni tal-ġnien tal-Gżira jiġi jgħidlu l-sindku tiegħu jgħidlu jieqaf għax dak speċ dak kien-klijent tiegħi. Xi ġifieri. U inti taqbad da, mela da għandu milli jgħid korra ta' xi ma tħallx fil-każ speċifiku, imma jgħid da għandek biċċart pubblika, ġifieri di għandek pompa tal-petrol hemm. Fejn id-daħla ta' Manuel Island. Qiegħda ċens imġeddet kull sena mill-gvern, ġifieri di art pubblika terġa' li għandha footprint żgħira, minn għaliex 195 square feet. Le, mhix kbira bħala. 197. Mela da ilhom minn 1960s hekk minn sejjer żball jagħmlu l-flus minn fuqha. Minflok il-daqqa l-lusma ġbin għandi bżonn dik l-art lura. Erġa' tiegħi samilt flus biżejjed minnha. U jien tal-fjem tista' teħ kumpens u tieħu l-art kollha. Ma qasam dol fejn. Ejwa, ma jgħidu fair. Biex dak li jkun efhemnek. Ma daw ilhom minn 1960s jagħmlu l-flus minn da ġifieri ġenerazzjoni sħiħa ta' familja. Mhux tal-li jekk tal-li taqbad taqala u mek tuħu f'ġnien. U tiħfot pred kbira. Daqxejn. U għart tal-pubbliku di, ġifieri kemm nixtieq jien kieku jaqbad u jtini x'nof ġnien u kolli pompa tal-petrol gabbana jew xi ħaġa. Ħadd naħseb jieħu pjaċir. Le, ġifieri mbagħad ikollok il-President tal-Partit Laburista. Tkun l-avukata tal-Lenz biex taxxara x'konflitti tal-biża fil-fatt id-domanda li jmiss. Jiġġieldu kontra s-sidku tagħhom stess biex da jaqfulu u jipprovaw jimbuttaw l-aġenda ta' tal-persuna kontra l-ġit tal-pubbliku. Ġifieri, Roberta Bella dizappuntani ħafna, ġejlek il-verità. Ġifieri, seta' fil-hom anka fil-każ ta' Stewart, kellu ċans. Jiġbad it-tapit minn taħt saqaj il-Partit Nazzjonalista, jgħidulhom isma' jien ħannieħu l-pożizzjoni tal-poplu. Mux kien hemm qed jiddefendi l-Stewart. Le, fil-fatt Stewart qas jiddefendi l-Stewart fil-kawża. Defendaw li wara ħajprovajdaw wara id-diskors u qal speċi ta' jindem favur il-poplu, favur il-poplu mort inti taħdem kontra ġol qorti biex l-isperijiet jibqgħu f'idej Stewart. Mela, xi ħaġa oħra li semmejt inti però rrid inżid fuqha wkoll jiena. Qed naraw li tista' tgħid ġimgħa wara ġimgħa qed joħorġu konsulenzi lil partners tal-ministri. Waħda wara l-oħra, Foldri hemm għandu 3 konsulenzi 4, dawn anka jekk mhumiex niskwalifikati. Taħseb li dil-prassi għandha ssir illegali ġo tal-pajjiż, issa I mean ġejna too much. Ismani, jiena Foldri li jiena u inti jekk immorru l-bank jgħidlek isment tiġi minn politiku jew xi ħaġa u daw għal. Jiena llum kien hemm breaking news issa x'għadha kemm qed jgħidu l-irreżenjat Rozjan Kutajja. Mill-partit. Fil-parlament ħadibqa' ma. Imma li joħroġ minn ġoċett hija skandaluża u li di tajt isma' jiena ma milniex Ministru ta' mela ħana tilili nnifsi konsulenza ħan nieħu ta' xi ħaġa, mbagħad niskopru li kienet konsulenza fil-finanzi li di ma tifhem xejn assolutament xejn. Mhux hekk għastaġ dejt. Dak huwa frodi. Dak huwa ser, ġifieri di il-pulizija ma jmorrux fuq jgħidu l-asma. Irasqu għall-qorti u jgħidu l-asma. Kif tista' taqbad u tagħti ġob lilek innifsek bit-taxxi tal-poplu, bit-taxxi tiegħi u tiegħek, naqbad nagħti konsulenza li l-nifsi. Għalas m'għamlet xejn legali għalej. Biex nibriġġa paga. Jew liħor ħareġ dif ta' kiċka Brit iftakar ta' Belvinta u ma għallu ħan tiħfantin ġobda. Paga u qasam dor fejn jersaq lej xogħol. Jew inkella kienu jiskandalizzaw ruhom għax il-ministri kienu ħajbqgħu jieħdu l-onorarja ta' deputat. Ġifieri inti kollok full-time job u tkun deputat, tieħu l-onorarja. Da jekk inti tkun ministru huwa full-time job, tieħu l-paga ta' ministru biss u titlef l-onorarja. Gonzi kien qal nkunu fair, il-ministri ntuhom l-onorarja bħal min jaħdem full-time fil-gvern jew fil-privat.
fuq il-famuża 500 euro fil-ġimgħa. Kemm għamluha fuq il-500 euro U tobbi fil-ġimgħa. fiha leħ sejna kif ta' Malli talaw il-Labor, Konrad Mizzi jagħti ġob lil mara tiegħu ta' 13,000 euro fix-xahar. 13,000 euro fix-xahar, taf kemm jiġu fil-ġimgħa? 3,200 euro fil-ġimgħa. Għalax differenza mill. Le, Volteri standards fis-sens jiena għalija mill-500 euro fil-ġimgħa. U mbagħad oħra. Mela kinti tkun backbencher, itik chairmanship ximkien, ħalli taqqadhom. ta' l-iktar ġieli mill-Ministru. Tispiċċa ta' l-iktar Volteri dik, ja. bil-Ministru. Le, ġifiri dawn huma affarijiet skandalużi għall-aħħar u nispera li jiġu indirizzati. Jiena naħseb waħda mill-affarijiet li mod li jiġu indirizzati u li jien ma naqbilx li jkun hemm parlamentari full-time. Let's face it, inti kont taħdem miegħi fil-privat. Meta inti tispiċċa tieqaf mill-privat, jekk inti jini li mal-kumpanija fejn naħdem fuq 20 sena, per eżempju, mhux se nitlaq mill-kumpanija 5 snin il-Parlament, nista' nagħti kontribut, anke inti il-fatt li inti tkun fil-privat, tista' tagħti kontribut ukoll għax tkun taf x'inhu jiġri hemm barra. Fid-dinja tax-xogħol. Fid-dinja tax-xogħol. Ġifier nemmen li d-deputat sakemm ma tieħux deċiżjoni inti personali tajt isma' ħanoqgħod full-time 5 snin bħala deputat, naqbel li d-deputat jibqa' part-time. Speċjalment jekk inti tkun fl-oppożizzjoni m'għandekx l-opportunità li ssir Ministru jew le. Imma tittieħ flus tajbin bħala. Le, jien dik kont ħansaqsik, fis-sens anke jekk titmur full time. Naħseb jien għandhom ukoll paga tajba, però. Le, jekk titmur full time titkun paga ħafna ola, titkun għall-inqas id-doppju tal-privat. U temmen li l-Parlament Malti għandu jkun kbir. Jekk inti sajjena ħantlaq mill-privat biex koll pratikament l-istess paga, per eżempju. Ħammur 5 snin il-Parlament. Le, mhux hekk 5 snin jgħajrek kulħadd. Le, mbagħad nispiċċa mingħajr ġob. Jiġifieri inti trid. Id-deputat jibqa' part-time, vera, għax inti anke meta tkun professjonista barra qed tieħu wkoll il-feedback minn barra u tgħinek. Anke l-professjoni privata tiegħek tgħinek biex inti tagħti kontribut anke inti jkollok pols fuq idej in-nies ukoll, għax inti jekk inti qed taħdem hemm barra u tgħaddi mill-problemi li għaddu n-nies kollha hemm barra tista' toħodhom fil-Parlament u inti tadressjon. Inti tindirizzhom sewwa. Allura nemmen illi d-deputat għandu jibqa' part-time, però jitħallas tajjeb. Mill-inqas jieħu d-doppju tal-onorarja li għandu llum. U jekk inti tkun Ministru mbagħad tittieħu pagi kbar, imma pagi fenomenali ħanajlek għalfejn. Għax hekk inti Ministru tħallsu tajjeb, ħadd neħħilu t-tentazzjoni li da bil-Malti jinxtara fotti bil-Malti sewwa. U bix-xejn. Eżatt, jiġifieri jekk dawn ħanajlek meta nitkellmu Ministri aħna, in-nies di ma japprezzawix. Meta titkellem Prim Ministru bħalment ikollok di ma nistax nifhem majn. Mela kollok Prim Ministru jaqla paga, mbagħad ikollok chairman ta' xi entità tal-gvern jaqla arba' darbiet daqsu. Arba' darbiet daqsu. Ma tagħmel sens. Ma tagħmel sens. Amma fejn jibda b'dak li jkun jissospetta il-Prim-Ministru u l-Ministri ta' Malta għandhom jieħdu l-aqwa pagi li hawn ġol-pajjiż għalfejn inti titkellem fuq il-management tal-pajjiż. Le, jiena naqbel miegħek m'iniex kontra għandhom pagi tajli pagi oxxeni, imma jridu jkunu pagi kbar iva għalfejn. Ħalli li dak li jkun inti tajlu sma' jiena tintik paga tajba. Però tirresponsabilizzah. Tajdlu, ġifieri da minn dak it-tip tista' tgħidlu isma' kien titqabad tisra l-ħabs mill-ewwel ġbin daqshekk. Le, mhux hekk. Tirresponsabilizzah. Nies kompetenti. U inti tneħħilu t-tentazzjoni tajt tisma' jiena qed nitlef jiena jekk da għandu Ministru jew Prim Ministru għandu paga ta' 250,000 fis-sena. Għas-saħħa tal-argument tajt li l-lustra. X'paga dik paga fenomenali. Però fil-verità mhuma xejn għall-management ta' pajjiż. Paga fenomenali. Meta inti għandek CEOs ta' entitajiet jaqlawlek 150,000 faċilment, 180,000, anke 200,000. Jiġifieri inti Prim Ministru ħaqqu 250,000, Ministru ħaqqu 150,000. Ma da għandu jaf, titaf, il-ħajja fil-politika hija qasira. Normalment hekk tkun. Hija qasira jekk inti Ministru tħallas tajjeb, però inti tkun responsabbli ma tinqabax fil-korruzzjoni għax tispiċċa l-ħadd. Però taqbel il-Parlament bħala ammont innaqsu għax da dejjem qed inżidu. Ħaw xi kważi wasanna tmien irroħ l-Parlament. Ismani, jiena speċi kważi għandna daqs iċ-Ċina. Ħataqbad li jiena kontra di l-klawsola tal-ġeneru li daħlu. Din hija U x-xena tal-mara jiena. Le, iwa, eżatt, bravo. Din hija il-mekkaniżmu tad-diskriminazzjoni tal-ġeneru ngħidilha jien. L-ewwel ħaġa dik hija dak il-mekkaniżmu imur kontra l-Kostituzzjoni. Kellem kull avukat li jeżisti hawn Malta u għajlu. Jekk dik tiġi sfidata fil-qorti kostituzzjonali dak il-mekkaniżmu, taqa' mill-ewwel. Ġifieri in-nies kollha li qegħdin fil-Parlament bħalissa qegħdin hemmhekk kontra l-liġi.
Ħanajlek għalfej, għax inti fil-Kostituzzjoni għandek li inti ma tistax tiddiskrimina bil-ġeneru, ma tgħidlix Għax pozitif jew negativ. għax diskriminazzjoni pożittiva u diskriminazzjoni hija diskriminazzjoni. U l-Kostituzzjoni titkellem ċar. Inti ma tistax tiddiskrimina bil-ġeneru, x'jiġifieri jiena, x'jiena raġel. Inġib pereżempju mid-vot iktar minn mara, però l-mara tidħol għax mara. Jew daħna ħanħolqu lok Il-mara nies bħal kellek inti fuq iż-żewġ taħat nies bħal Roberta Mezzola taqbel jew ma taqbilx magħha. Kellek Mirjam Dalli. Mirjam Dalli kien hemm mal-limit. Ma kellix bżonn mekkaniżmu tal-diskriminazzjoni tal-ġeneru. Mirjam Dalli. Marlene Farrugia, kien pataflun ta' eżempju. Helena Dalli, per eżempju. Pataflun ta' eżempju. Sports, għanna l-ħejli, għanna t-stadajt futbol. Dan huwa disrispett lej dawk in-nisa li kienu tiġa jimxew l-qoddim fil-karriera tagħhom. Għazgu, la jena kien raħħazat. Diġà, ġifieri da inti li tajt, il-mara kienet tiġa urid qabel ma kien dak il-mekkaniżmu li m'għandix bżonn lajnuna, m'għandix bżonn liġijiet diskriminatorji li morru kontra l-Kostituzzjoni biex xejn ħadd imxi qudiem, jekk inti tittamel karriera qatt ħadd ma qal. Sa fejn jiena kont involut ġo partit, qatt ma rajt il-partit għall-qastijaj. Jgħid xi ħadd tidħol xi inti ma anzi jimbuttak kważi. Le, mhux hekk. Jimbuttak, jgħidlek isma' oħroġ, anzi jimbuttak kważi jimbuttak iktar għaskapitu xi kultant tar-raġel. Mhux hekk. Ġifieri, imma dik hija mela mbagħad x'għamilna. Iktar u iktar, bad zidnijom deputat kif it-tajt. Aħna diġanna wieħed mill-ikbar per capita. Mill-ikbar parlamenti li jeżistu per capita fid-dinja. Ġifieri mhux l-Ewropa biżna fid-dinja. Nasa fid-dinja l-ewwel. Allura jiena nemmen illi dal-mekkaniżmu tad-diskriminazzjoni tal-ġeneru l-ewwel ħaġa huwa time bomb sakemm jiġi jkun hemm xi kandidat raġel li jitlef mara u jagħmel każ il-Qorti Kostituzzjonali u dan il-mekkaniżmu tal-diskriminazzjoni tal-ġeneru iwaqqgħu. Jista' wkoll da anke xi ħadd gej. Jgħid għalfejn jiena għax gej allura m'għandix. Dik ħaġa oħra. Jiġifieri pereżempju jekk inti LGBTQI pereżempju. Jew Musulman, jew. Eżatt, jiġifieri. Le inti il-Kostituzzjoni hija ċara, ma tistax tiddiskrimina, kemm bil-ġeneru, kemm bil-reliġjon, ma tistax tiddiskrimina bil-ġeneru. Ġifieri liġi bħal dik hija antikostituzzjonali, hija illegali. Da tapplika żewġ partiti biss di wkoll. Da, ma kien hemm ħadd mill-partiti li ċċallenġja din il-liġi għax ikollok il-pressjoni tal-partit għax inti ma tix twaqqa l-partit tiegħek ħaċċajt. Però inti l-azzejnti kon mara ġabet mid-vot iktar minnek u inti għandek ċans biex tidħol il-Parlament. Mara tidħol kienet għall-ħares kienet bil-kontra maġna. Mara ġib mid-vot iktar minnek u tidħol int minflok għax inti raġel. Ħol xarem inti biżejt. Ġifieri inti tista' taqbad tgħid l-avukat tiegħek tgħidlej niftħu kawża l-Qorti Kostituzzjonali. Ħadar żgur. Il-Kostituzzjoni hija ċara, inti ma tistax tiddiskrimina bil-ġeneru. Juri mbagħad biex taxxaq kompli tkabbar il-Parlament. Il-Parlament mhux qed ngħidlek li x'kien, imma l-Parlament għall-inqas ikun issa kif kien qabel u kulħadd irid jitħallas iktar u ħaġa oħra. Mhux biss jitħallsu iktar lid-deputati ara pereżempju fil-Parlament Ewropew. Issa l-Parlament Ewropew huwa l-estrem ieħor. Ġifieri dan minn għalija kull I stand to be corrected, imma kull MEP jingħata budget ta' xi 2 miljuni biex jimpjega n-nies miegħu fl-uffiċċju tiegħu. Da mhux jew mbagħad too much. Il-Parlament laqas għandhom riżorsi d-deputati, jiġifieri inti għallaqas ikollok assistent int, pereżempju, fil-Parlament. Ħallasom iktar, kollok inqas deputati, ħallasom iktar, ikollhom assistent miegħu biex jagħmel riċerka da biex jagħmel xogħlu. Le fil-fatt tara fodli tiddiskutejt. X'għidlek aħna x'nafu anke fin-negozju, if you pay peanuts, what do you get? You get monkeys. Allura inti, il-mina tattira fil-politika tattira l-aħjar nies, x'qed tattira l-aħjar nies, għax tgħid li l-flus mhux kollox vera, ma l-flus imma inti ħanajlek inti tittikol. Inti tistenna avukat pereżempju fil-prattika privata tiegħu, għalhekk imbagħad jkun hemm id-domandi li jaqlalek xi 300,000. Mhux hekk ħajmollek għal 40,000. Jew 400,000 fis-sena. Mbagħad imorlek full-time ministru għal 40,000 fis-sena. Ma tagħmilx sens, le? Ġifieri inti allura dak in-nies jgħidulek isma' jien aħjar ma nitċappas ma' ħadd, infuħ ma' kulħadd, nagħmel negozju ma' kulħadd, nkompli naqla lira mill-pratika tiegħek u ma nitċappas fil-politika, allura titħallas tajjeb. Ħalli inti għax hekk inti mbagħad
Jekk inti immaġina inti avukat taqla 400,000 fis-sena. F'ta' waħda tmur inti ministru għal 40,000 xi ħaġa tinten ikun hemm. Bla dubju. Ngħid inti kif ħadd tibiddel il-lifestyle tiegħek fejn taqla 400,000 Le, impossibbli. privata tiegħek għal 40,000. Mela kif għat tajjeb inti l-lum Rozjan Kutajjar tagħti d-dimissjonijiet tagħha, però mill-Partit Laburista xorta ħadibqa' fil-Parlament dik. Iva, ma dik ħanajlek, dik mhux tort tal-Partit Laburista ħankun. Le, dik tal-ħaj. Nkun fair fil-kritika tiegħi. Jiġifieri inti Is-siġġu huwa tagħha. Is-siġġu tajulek in-nies. Ekku, u mhux Tajli tal-partit. mhux ħarġet taħt it-tiket tal-Partit Laburista fair enough. Imma kif taħdem il-liġi parlamentari hija li jekk inti tlajt fil-Parlament jew inti tirreżenja minn dak is-siġġu jew nkella l-unika ħaġa li jista' jagħmel partit u jgħidlek inti m'intix parti mill-grupp parlamentari tagħna allura ssir MP Indipendenti kif ġara? ma tkunx taħt il-whip tal-partit u ma jħallikx toħroġ għall-elezzjoni li jmiss. Issa però, waqt dawk iċ-ċess li ħarġu, apparti folderi l-ħajja sesswali li kien hemm li fil-verità affarja. Jien kwetak li l-fatt il-Kummissarju tal-Pulizija ma interrogaħiex di għax di qalet ċaru tont li ħadet konsulenza u għar minn hekk għax sħabu għamlu Jiena kif qed tajt inti? X'tagħmel fl-intimità tagħha ma jinteressanix. Aħna ġifieri da kulħadd magħna aħna. Le, mhux jekk jiena fimni. Kulħadd għandu l-ħajja intima tiegħu, ħajja intima tiegħek, inti għandek il-ħajja. Imma jekk inti jekk aħna kellna suspett li l-gvern qiegħed letteralment fis-sodda. Le, jekk aħna kellna suspett li l-gvern qiegħed fis-sodda. Ma' negozjanti. Ma' minnu allegatament. Għax da tinsiex, dik kienet torqod miegħu meta kien tiġa ħareġ kien tiġa implikat f'17 Black. Tiġa kien hemm rivelazzjonijiet li hu l-owner ta' 17 Black li kienet jisqil il-famużi 5,000 euro kuljum lil-Tilgate, lil-Hernville u lil-Grant. Ġifieri lil-Konrad, Mizzi, lil-Keach Cambry u lil-Grant li konna naħsbu li Joseph Muscat u għadu ma nafux hekk Joseph Muscat jew le. Sawa, ġifieri mela kienet ħarġet dik ir-rivelazzjoni. Ġifieri dak iż-żmien kien diġà ngħidu ma kienx. Red flag. Ġifieri kien diġà implikat fil-kwistjoni ta' 17 Black, ġifieri implikat fil-korruzzjoni. Ġifieri jekk m'għandniex eżempju ċar li l-gvern kien qiegħed fis-sodda mal-allegatament kriminali, di letteralment kienet fis-sodda, di ministru ta' kienet ġifieri deputat tal-gvern, u mbagħad kienet junior minister tal-gvern, letteralment qed torqod. U mbagħad tara hemmhekk tara il-kwistjoni mhux li torqod biss, li torqod biss da ħadd ma jidħol fil-ħajja. Le, mhux hekk. Sentimentali tal-persuna, imma li joħorġu minn dik iċ-ċett fejn issaqsih, ġifieri di ministru. Tittallab. Ministru, deputat fil-gvern, issaqsi persuna terza minn barra ġifieri negozjant, issaqsih minn ħajkun kummissarju. Ma nafux hekk hux issaqsih hux kummissarju tal-Pulizija jew kummissarju tal-Unjoni Ewropea. Ma immaġina ta' ġifieri jara x-saħħa kellu tal-persuna. Di ma tmurx għand il-Prim Ministru li huwa l-boss tagħha qed tistaqsil dal-persuna biex jgħidilha minnu l-kummissarju. Ġifieri jekk hemmx prova ċara l-gvern kien qiegħed letteralment fis-sodda ma dat tip ta' nies, hemmhekk għandek qiegħda ċara. Mbagħad dik il-kwistjoni hu illi di tajt isma' jiena ma minnix Ministru. Issaqsih jekk hux sassir Ministru jew le, ġifieri di biex mhux issaqsil il-Prim Ministru. Issaqsil da negozjat, jekk hux sassir Ministru jew le, tgħidha taddilu kelma, ara naqra ta' ġifieri da negozjant jgħid il-Prim Ministru bin jagħmel Ministru jew le. Alla u għaltlu ħanaqbad nagħti konsul, għaltlu ma jinteressanix jekk ma jimlix Ministru. Ħanaqbad nagħti konsulenza li l-nifsi fuq l-ITS, speċi dax kulħadd qed jitħanżer, ġifieri di għandek Ministru biċ-ċar qed tagħti ċertifikat ta' korruzzjoni lill-gvern preżenti. Ġifieri qed tajt isma' kulħadd qed jitħanżer xi ġifieri jitħanżer. Titħanżer mhux xi flus f'xi sħaba x'imkien ta' titħanżer mit-taxxi tiegħek. Ġifieri inti ftakar li kull meta inti tmur għax-xogħol filgħodu u tħallas it-taxxa. Hemm il-kollegi ta' Rozjan Kutajjar qed jitħanżru mit-taxxi tiegħek, ġifieri inti tissaqqaf fuċċek man-nies. Tagħmel ma nafx mit-8 ta' fil-7 ta' filgħaxija taħdem kuljum. Taqla l-fwiet biex forsi tagħmel lira. U tinvesti flusek. Għandek is-sħaba di qed jitħanżru
mix-xogħol tiegħek bil-laraq ta' xbinek kuljum. U mbagħad tajt li ħatati konsulenza lil nifsi, mbagħad diskopru li di konsulenza kienet fuq il-finanzi li M'għandax taqsam xejn magħhom. li ma tifhem assolutament xejn fil-finanzi, għax hi teacher minn għalija tat-Taljan jew tal-Malti ma nafx x'inhi. Ġifieri di m'għandha l-ebda expertise Le, mhux hekk fil-settur. fil-finanzi. U l-pulizija, ġifieri da huwa serq. Ġifieri xi ġifieri jien. Nagħti konsulenza li l-nifsi għax irid paga iktar, għax kulħadd qed jitħanżer, xi ħaġa li mhux se nkun ta' kontribut. Le, ma ta' tara. Il-pulizija għandha toqmos u tajt isma' jien għall-inqas interrogati. Għalmenu għalajn in-nies, ja. Interroga. Ħalli tajt forsi dik kienet tiblaffja fiċ-ċett jew xi ħaġa, forsi tajula. Mhux hekk le, laqas hemmhekk ma waslu Foldri. Foldri qed jinkwu dak il-fatt li apart il-pulizija ovvjament issa qed tkompli tonqos fil-fatt anke minn surveys li ħareġ. In-nies qed jitilfu sfortunatament il-fiduċja fil-pulizija. Issija ħasra x'f'ċertu affarijiet qed jagħmlu xogħol tajjeb. Però ma jistax ikun li daw il-politikanti ħadd ma jitressaq il-qorti għax dak ieħor intemmen li xi darba ħajtressaq xi ħadd il-qorti daw minnhom. Nispera. Sajjien, pereżempju, anke fuq di, semmejna pereżempju ta' 17 Black. Ta' 17 Black għandek black on white, għandek email li hemm intent ta' korruzzjoni, anke l-intent ta' korruzzjoni huwa kas kriminali. Ġifieri dat qed jgħid jiena ħanati ġifieri mill-flus tal-power station, ġifieri, li jiena mela nafu li Tilgate u Hernville huma ta' Conrad Bizzi u ta' Keach Camry. Qed jgħid li ħajftaħ il-kumpanija biex jagħtihom 5,000 ġifieri 2 miljuni fis-sena. Kull sena, ġifieri 5,000 euro kull jum. Edha miktuba black on white u ħadd ma jitressa. Mhux inkredibbli daw. Le, Anke tal-Vitals. Francesco De Pasquale li bħallef qed jgħidlek li kien hemm każ ta' frodi ċar. U l-pulizija qed titħarrek xejn. Le, mbagħad. Xejn. U mbagħad qed irasqu nies fuq Xejn, għall-inqas. Għall-inqas mhux li tressaq in-nies tinterrogahom. Le, ekku. Xejn. L-ambjent hija xi oħra, li ovvjament f'dal-pajjiż qed tiġi diskussa ħafna, għax pratikament għandna ħafna flettijiet ħin kollu tilajn. Taħseb li hawn planning sura però fil-pajjiż. U l-permessi joħorġu skont minn tkun. Naħseb qabel il-programm konna nitkellmu. Ġifieri l-ewwel ħaġa li qabel Partit Laburista tiftakar. Ma tix kull estrem ieħor biex tiftew. L-ewwel ħaġa li qabel Partit Laburista x'għamel Joseph Muscat l-ewwel ħaġa. Qasam il-mepa fin-nofs. Ġifieri qasam għamel il-Planning Authority għaliha u għamel l-ERA, l-Environment Resources Authority għaliha. Di għalfej għamilha. Malkin, għalfej għamilha li qasam il-mepa biex ovvjament joqtol l-element tal-ambjent. U nafu, tiftakar Sandro Ketkuti jgħid make hay while the sun shines. Għamlu. Aħna nitkellmu kontratturi, kulħadd jagħmel li jrid ġbin ġo tal-pajjiż. Le, ekku. Jagħmel bħalissa kulħadd jagħmel li jrid. Ma rridux inkunu l-estrem, nkunu onesti. Ma rridux inkunu l-estrem ta' kif konna qabel l-2013 biex jaqlawlek. Le, dak xi ħaġa. Li jaqlawlek fujedek biex tiftaħ tieqa. Le, kienet mhux sostenibbli laqqas. Ma kienet sostenibbli, ma marrux l-estrem liħor. Li nneħħu l-element tal-ambjent, nablu Planning Authority, l-era edammek biex forsi toqgħod teqret għax xejdulu, toqgħod tiġri wara hedgehog sofa, ifhimni tajjeb. Le, mhux hekk imma. Tajjeb li toqgħod tiġri wara xummiemu u wara hedgehogs u jiena wieħed li nħobb ħafna l-annimali, jiġri kif taf inti. Però m'hemmx counterbalance għall-iżvilupp. Ġifieri, illum litteralment kulħadd jagħmel li jrid. Jiena ma nafx, tmur ġo triq fil-literaturist houses fil-daqqa waħda tara kollu kien flettijiet. Bla doċ. U minn qasbet tinbidel l-infrastruttura. Ġifieri da ħajkun hemm problemi. Ġifieri ma rridx li mmorru qabel kif konna qabel l-2013, imma jrid tkun hemm. Jinstab bilanċ. Irid tkun hemm, ħanajlek li ħaġa li m'hawnx pereżempju ġol pajjiż hija master plan għall-pajjiż. Ġifieri m'hemmx planning. Għandna Planning Authority u m'hemmx planning. Niprovaw insalvaw l-ODZ, un bat ikollok xaħat jiftaħlek pompa ġoġnin, ma insomma, u l-gvern jgħidlu go ahead. Issa jiena fuq l-ambjent, forsi musa nkun daqshekk popolari, ma jiena wieħed li naqbel ma' torrijiet, per eżempju. Tajli l-allu, daqs daw gergi fuq torrijiet, imma ngħidlek, meta inti għandek pajjiż żgħir, Melkin, għandek żewġ għażliet. Jew tolli jew tifrex. Jew tkompli tieħu l-art verġni, jiena nippreferi illi li aħna nikkonservaw l-art verġni li għad baqanna, ġifieri l-ODZ m'għandha
titmisqat. Għandha kważi nemmen li għandha tidħol fil-Kostituzzjoni u għandha tintmisqat. Għax għandna għaw fir-redikol anka skola, tagħmilha ġew diżett jew jinnaf knisja ġdiedet tagħmilha ġew diżett. Kien hemm u anka redikol anka kif nibnu t-torrijiet ta' ġifieri to be fair. Ma anyway, ħannes dak l-argument. Jiena nemmen li aħjar nitilgħu l fuq milli nieħdu ktar artijiet. U bil-pressjoni li għandna fuq il-popolazzjoni kif taf inti, bil-forsi rridu nitilgħu l fuq għall-proprjetà. Xinkella x'inhi l-alternattiva? Ejja nkunu onesti. Idealment, ħanajdlek, meta inti ma tkunx kontrattur, faċli toqgħod titkellem fuq ideoloġija l-arrit li jieħdu l-art, u laqas li jitilgħu l-fuq. Le, u kull minn ikollu post ħadd ma jmur biħħu biex jew biex ngħidu kollox. Eżatt, jekk ikollok post imbagħad l-ewwel wieħed li tkun li taqret fuq il-kontratturi, imbagħad ikollok post l-ewwel wieħed li tmur tolli prezz. Le, mhux hekk hu. Mola smewwiet. All right? Jiġifieri jien wieħed minn dak li nemmen li the only way iżab. Issa, tajli hemm mod u mod kif tagħmel hekk. Jien nippreferi li ma neħdux iktar art, inħallu l-ftit li għad baqanna, toħroġ is-sifer barra, naħseb sifer tkemm il-darba inti tmur. Le, mhux hekk. Anke tmur sal-Italja tara dik il-ħdura kollha. Fejn tara Malta? Le, kien hemm. Noqgħdu nifirħu bil-buskett. Ħadd mur Malta kollha l-buskett. Buskett mort agriturizmu. Sqallija fl-aħħar ta' xejdur xarejlu kellu x'ismu l-backyard daw kien ikbar bil-buskett kollu. Noqgħdu nifirħu bil-buskett mhux xejn. Ġifieri, l-ftit ħdura li għandna nissalvagwardjawha. U mbagħad iridu ntellaw it-torrijiet. It-torrijiet iridu jitilgħu bil-fors. Irridu ma rridux, vera joħolqu inkonvenjent għal light pollution, ġifieri fis-sens li inti qed jagħtu d-dawl ta' xremx. Ma ximkien you have to give and take. Issa mbagħad ma naqgħux fir-redikolu, ġifieri, għax suppost kellna l-floor area ratio, tiftakar? Darba kellna dik il-famuża. Kollox kellna. Għada hemm suppost baħat ma jagħti kasa floor area ratio li iktar inti suppost ma tella l fuq iktar tkollok art mad-dawra. Qatt it-torri li tellaw il-gżira. Xejn hemm. Xart hemm mad-dawra. Xejn, triq. Xejn. Kull daħħa fejn qiegħda l-floor area ratio. Le, għalhekk imbagħad irid ikun hemm planning. Mbagħad kif nagħmlu Malta, ntella 15 solar, mbagħad applika 5 solari oħra, mbagħad applika 3 solari oħra, mbagħad applika 20 solari oħra, 5 solari oħra, u nibqgħu tilgħin naqra. Jekk tara floor area ratio kien m'għandek floor area ratio, hemm dik hemmhekk laqas huwa postatorji kien. Skont il-floor area ratio policy issa kien aħna rridu niddeċiedu ngħidu sma' nistgħu ntellaw torrijiet li it-torrijiet kollhom kien, però jekk għandek il-policy tal-floor area ratio neħħiha minn hemmhekk għax qiegħda hemmhekk ridikolu. U bħala torrijiet għax qed li taqbel u nifhmu tal-punti għak Voldri għajder or tittamel l-gvern iddeċida li dil-policy. Inti, f'opinjoni personali tiegħek, what is the only way out? Ma nistax. Pressjoni ħanajlek. Li titla' l-fuq bil-forsa ħajkollok. Pressjoni biex ikollna uffiċini u flettijiet dejjem ħajkollok. Issa tagħmel, ma tistax tibqa' tella 5 solari. Imma taqbel eżempju li jkun 4-5 irħula biss flok Malta kollha nimlew kollha torrijiet. Għax da ma donnu fimt diġà bdejna l-ewwel beda San Ġiljan, mbagħad ikollok imxejna l-imrieħ. Ħalejlek iktar gżira. Voldri l-gżira. Iktar gżira, issa ma nafx minix espert minix perit, ġifieri minix espert ta' kif qiegħda il-far policy, ġifieri. Però jekk tara pereżempju fil-li għadna pereżempju gżira minn għalija kemm minn sejr żball l-gżira ta' Sliema, Buġibba, daħlu l-imriħa għax kien hemm il-kwad allura daħlu l-imriħa. Mhux hekk ovvjament. Missa bdejna pereżempju, hemm pereżempju ħadd ma jaf, di xi ħaġa li tirritani ħafna. Kulħadd jaħseb li Testa Ferrata qiegħda ġol gżira. Testa Ferrata qatt ma kienet ġol gżira. Testa Ferrata hija maqsuma bejn Taxbix u l-Imsida. Dik il-parti li aħna naħsbu hija Testa Ferrata Msida Road fej laqat fej kien hemm dak il-drugat li qatel dik il-vittma torka miskina. Hemmhekk vera gżira, hemm dik Msida Road jgħidula, mhux Testa Ferrata, anke għall-gazzett tibdew jgħidu Testa Ferrata, meta nkunu ngħidu Testa Ferrata gżira. Testa Ferrata qatt ma kienet parti mill-gżira. Jiena naf. Għażgur kont parti. Kontestajt hemmhekk, għamilt il-house visits, ġifieri fit-triq fejn għand il-votanti tiegħi. M'għandek x'għalfejn tmur. Ġifieri dik hija miżnuma kbira li Testa Ferrata hija parti mill-gżira. Testa Ferrata qatt ma kienet parti mill-gżira. Testa Ferrata hija maqsuma bejn Taxbix u għandek u l-Imsida. Issa bdejna torrijiet Taxbix. Taf li hemm torri tiela Testa Ferrata. Ekku, ekku. Hemm torri ta' Stivala hemmhekk. Dak qiegħed Taxbix. Jien ma kontx naf li Taxbix qiegħed fil-policy. Le, għalek, Voldri jisu donnu l-min, taf dejjem. Ġifieri issa timorru l-estrem liħor. Issa,
Jien mhux qed ngħid li jien kontrija, issa jew ħanieħdu deċiżjoni bħala pajjiż, ngħidu sma' ħanablu torijiet kollhom kien jew ħanamlu ferjas għax hemm San Ġiljan ukoll by the way. Mhux hekk, għalhekk u hemm. Ġifieri hemm San Ġiljan, Taslima, Gżira u Buġibba mlejja, St. Paul's Bay. U l-imrieħel. St. Paul's Bay. U hemm li brieħel ukoll ħabba. Għodri diġà mxejna. Kadi jkun daħlu area xem kontratur irid titella dan allura daħlu area. Ġifieri irridu neħdu ħanajlek l-art aħjar intellaw, naħseb kulħadd ħajqbel miegħi, aħjar intellaw il fuq. Mill-li neħdu l-green area li fadal, bla dub lejn. Ovvjament. Anka jien pereżempju għammi toqgħod ħadej torri tal-Gżira. Ġifieri ġejna affettwati ħażin bid-dawl. Mhux hekk. Ġifieri jekk inkun mill-aspett purament egoistiku tiegħi li kien kontra t-torrijiet. Fir-realtà jekk toqgħod taħseb bil-pressjoni li hawn, ġifieri l-ekonomija għall-postijiet, x'inhi l-għażla? Inti x'tażel kieku li tieħu iktar eliqi jew li tella l-fuq? Bla dubju l-fuq jiena. Issa mhux se noqgħod ngħidlek irid ikun popolari noqgħod ngħidu kontra t-torrijiet u kontra l-eliqi. Ġifieri x'inhu l-iżvilupp sostenibbli? L-iżvilupp sostenibbli titla' l-fuq bil-fors. Mela, kanna aħna tista' tgħid sistema tas-saħħa li kienet infaħra vera mid-dinja kollha. Strictly on paper għadhom ifaħrun, ovvjament jien ngħid iktar għax nilaqgħu milli llum il-ġurnata għax għadu tajjeb kif kien, mhux nikkritika bla ebda dubju li t-tobbu n-nersis għax jagħmlu l-mirakli mal-ammont ta' pazjenti li qed ikun hemm, però meta tibda tisma' mara mietet għax waqgħa ġew ambulanza u smajt fuq ir-radio għallu speċi għax dak kontrattur privat tisuq l-ambulanzi. Allora da ħatmu responsabbli jekk ta' tmut sa daw kienu l-ġenituri tagħna daw. Jew familjari tagħna. Kelli każ. Fiċin il-familja tiegħi u ma nixtieqx nidħol fih għax. Ħaġġet ukoll in-news li t-tabib Rizzon Awdi da waqgħa ġol isptar ukoll ħabat rasu. Waqt li kien qiegħed waħdu, nerġa' ngħid it-tobbu n-nersis ma jistgħux jagħmlu mirakli. Meta aħna kellna sptar li kien pjanata l-450,000. Il-gvern irdoppja l-popolazzjoni prattikament f'10 snin, jien nemmen mingħajr planning ta' xejn. Taħseb li ħanibqgħu sistema li jew ħad ikrolla s-sistema, jew diġà krollat għax jekk tal-kummenti ta' ħafna nies. Tajjeb inti, it-tobba u n-nurses m'għandhomx tort. Il-problemi li hemm ġol l-isptar huma problemi ta' management. Aħna insertajna gradwati fil-management. Żgur, administration kbir. Allura narawhom anke nistgħu narawhom mill-aspett professjonali wkoll. Il-problema kbira li hemm għalhekk ngħid jiena għax aħna di ma jistgħux jifhmu n-nies li inti biex tmexxi s-settur tas-saħħa mhux tabib tkun, inti tabib tajjeb biex tfejjaq biex tagħmel operazzjoni. Mhux jekk l-management irid tkun manager. U l-problema li hemm ħafna tobba fl-administration li jridu jmexxu l-isptar. Inti ma dikx ma jkunx jifhmu tajjeb, jien mhux sammur nagħmel, jien mhux se niġi nagħmel għal niġi nagħmel operazzjoni għax ma lajt lestija probabbli. Ħallek fil-post. Ġifieri jiena mhux ħan intriga nagħmel xi ħaġa li fiha ma nifhimx, imma b'rispett kollu. Management huma managers li jistgħu jmexxu sptar il qudiem. Għandek eżempju. U ngħidlek x'inhi, pereżempju l-ikbar problema li hemm, ħadd ma jitkellem fuq, jien ma nistax nifhem kif. U kien hemm problema anke fi żmien il-Partit Nazzjonalista ta' biex niftehmu. Ma sissa issa l-gvern huwa l-gvern laburista li huwa responsabbli għax in-nies tal-laħ fl-2013 biex isolvu. Kellu ħin biżejjed biex jirranġa. Wara l-emerġenza. L-ikbar problema li hemm Mater Dei, l-emerġenza tal-biża. Tmur għall-appuntament, meta jkollok appuntament, tinqeda, vera. Ekku. Ġifieri kull darba li kelli appuntament, l-isptar dejjem qegħdin, ħankunu onest. Però alla ħares bisma l-emerġenza x'tal-waħx. Tal-waħx, għajdli min. Jafford, jem l-ek xerba ta' xisja fl-emerġenza tibda tara ġiri kun hemm nies jokorbu għandna bżaqhom min jaqam għall-art tal-biża. Le, jisak hija ġo film ta' zombies. U ngħidlek kemm kwistjoni ta' management. Il-problema li hemm ġo Mater Dei hija proċedurali. Insertajt, ftit snin ilu, kont qiegħed Stokkolma, l-Iżvezja. U kelli bżonn il-partner tiegħi għallat l-emerġenza u kelli bżonn nimmur l-isptar ta' Stockholm. Ta' Stokkolma. U bat il-karozza jena, meta nsifer nikri karozza jena, u ħatta mek tara l-effiċenza, tara l-vera serjeta. U ħatta l-isptar ta' Stokkolma. L-ewwel ħaġa ta' Stokkolma, l-ewwel ħaġa ħadd qata f'imsarni rajt għattaw Malta qiegħed għax
Dasku inserta. Le, inserta. L-isptar ta' Stokkolma mbena minn Skanska li huma kontratturi Svediżi u milli jidher la Mater Dei bnew fuq il-modell tal-isptar ta' Stokkolma. Mela li għajat jisni għanna Ġejt il-Mater Dei. literalment Mater Dei. Imma insomma, u tħalt. Daw għandhom sistema, ġifiri l ħaġa għandek għalek naqbel ukoll mal-Unjoni Ewropea, għandek sistema ta' saħħa b'xejn. Ġifiri hemmhekk aħna dejna b'xejn ġol isptar ta' Stockholm. Għandek isu tħallas xi 60, wara tidħol tħallas xi 60 euros biex inti tirreġistra lilek innifsek fis-sistema x'hekk inti ma tkun Svediż, daw iridu jieħdu d-dettalji tiegħek. Allura għandek administration fee ta' xi 60 euros tħallas darba f'ħajtek, kull darba li tmur hemmhekk għalek xi ħaġa b'xejn. U b'hekk tara l-effiċenza tal-emerġenza. Jgħidulek, mela tidħol inti jgħidulek x'għandek, pereżempju. Mhux se nidħol fil-każ partikolari. Ma jgħidulek pereżempju qed naqta' nifsi. Mela mur emerġenza tal-pulmun. Għandi ġieħ f'qalbi. Mela inti emerġenza tal-kardjak. Mela inti għandek bżonn gajni, pereżempju, emerġenza tal-gajni. M'għandhomx emerġenza waħda. Waħda kulħadd kollox. Taffeċ il-kulħadd ġo post wieħed ġo kabra daqsta, immaġna ta' pajjiż ħieħ biżna 500,000. Ġo kamra 4 darbiet daqsdi. All right? U ddaħħal il-kulħadd ġo post wieħed. Għajd li inti kif tista' timmaneġġja? Di x'ħadd ma ħasibha. Le. U sens komun taraħa minnaħa ta' management. Mara sens komun, ara sens komun. Ma jeżistix. Mela lilek jgħidulek inti xi problema għandek. Ma li tidħol da. Tgħidlu jien għandi emerġenza għandi ġieħ f'qalbi, mela mur l-emerġenza. Ġifieri kull ħaġa, kull issue għandha emerġenza differenti bir-reception għalija u bit-tobba jkunu speċjalizzati f'dik l-area partikolari. F'dik l-area partikolari. U huma b'mod intelligent u tinqeda mill-ewwel. Ġifieri aħna f'tem ta' mhux sa ngħid f'sija, ma f'tem ta' 4 sigħat dħalna għamlu l-attestijiet kollha u ndejna. Ġifieri u difda l-każ salvaw la ħajjita letteralment. Ġifieri daw il-problema jaqsmuha, they break it down. Mhux jekk kif għandu jkunu. Mhux emerġenza waħda għandhom emerġenza għal kull speċjalizzazzjoni li għandi. Tgħid isma' mhix biżżejjed tobba jew whatever. Imma fimni anke sens komun, anke kollok GP inti jew whatever. L-emerġenza tittaqsama. Jekk inti ħad titfa' pajjiż ħieħ ġo kabra waħda, all right? Meta u da fuq kollox, ġifieri dik kwistjoni b'naqra xejdulu management sempliċi, il-problema tista' tissolva. Tneħħi l-emerġenza minn emerġenza waħda u tagħmel l-emerġenza għal kull speċjalizzazzjoni. U tinqeda, għax xi ħasra l-isptar tajjeb, meta tiġi għall-appuntamenti kulħadd jgħid. Le. U tinqeda tajjeb, u tinqeda tajjeb, meta tiġi fil-ħin tiegħek tinqeda. Xifu tistenna ftit ma mhux ħadd tistenna. Dik l-oxxenita tal-emerġenza, ġifieri kollok hemm pereżempju ġieħ f'żaqek hemm tibda tinqeleb fuq is-sit. Le, fil-fatt naħseb. Walla ħarstajt nofs kelma xi ġibulek il-pulizija bil-ewwel. Jiena naħseb il-union għandha raġun. Jiena nemmen li t-tobba u n-nurses huma vittmi daqskemm huma l-pazjenti. Le, ekku. Hemm nuqqas ta' management kbir Mater Dei. U mbagħad sopra korna bastonata għax dik ftit ilu tal-light post fuq Facebook. Mela suppost kellna nofqu 400 miljun. Mhux hekk dik biex nirriferbixxjaw St. Luke's għax kulħadd joqgħod jgħid dejjem bl-iskuża nismaw l-iskuża tas-siment ta' Mater Dei u x'Mater Dei żgħir. Fil-verità jiena ma nafx. Skużi ta' le, jekk Mater Dei kellu s-siment difettus u Mater Dei kien żgħir. In-nies għalfejn tellgħu il-Gvern Laburista fl-2013. Biex jekk kien hemm problema jsolvija dik il-problema. U kif solvija dik il-problema? Billi tfajna 400 miljun ġo bud blaqiħ għalla jaffej għadin il-flus. Ma ġek. Ġessa smajt kasu kolli xeba minna ma tiftħu l-villel ġo Dubai, jibiri bjom. Mur St. Luke's illum, u għarak tarax xifarka minn dawk l-400 miljon ta' investiment ġo St. Luke's. Immaġna kieku dawk l-400 miljon ġo investiti f-St. Luke's. Jew kella dawk l-400 miljon investajnijom f'emerġenza. Fin-nersis u tobba iktar. 400 miljon. Immaġina tfajna 400 miljon lejn il-problema tal-emerġenza. Kieku emerġenza ta' deppa għandek. Ma, tidħol toħroġ. Tiġi waħda tagħmilek il-manicure, il-pedicure ma li tidħol, jiġifieri se kemm tidħol. Min jagħmellek il-massaġġi. Il-mismanagement huwa enormi da. Mismanagement kbir. Jiġifieri mela tallejna gvern biex suppost isolvi il-problemi li kellna fil-passat. Mhux tal-li bqajna bihom, tal-li armejna l-flus. Le, ekku. Fil-fatt mismanagement ieħor kbir ukoll li hawn fil-pajjiż bħalissa huwa l-problema ta' traffiku. Nafu il-changeover ta' trasport pubbliku fil-fema tiegħi għalmenu meta daħlet l-arriva ma kienx waħda feliċi, però daw ilhom issa 10 snin ma solva xejn.
Għanzi bqajna nġibu iktar nies, iktar taksis, iktar ħanajlek. minn kollox, u Volderi qed jeħel kollox issa letteralment. Malkin, ħatiftaħ li mhux ferita ta' ġifieri, ħanajlek. Fl-assenza, għax kulħadd joqgħod jitkellem fl-arja, jiena diddejja għax nagħmlu l-monorail u nagħmlu l-underground u ma nafx qalu. Ġifieri daw kollha idejat illi Sbieħhom paper. li kollha għandek xi 20 sena biex tagħmilhom. Le, ekku. Ġifieri jiena u inti nkunu dak iż-żmien sa 30 sena nkunu bil-bażwa. Jiena u inti. Le, mhux hekk nkunu ħajja. In-nies għaw Malta m'hawnx alternattiva għal karozza. U rridu ngħidu għadi, għax jiena jdaquni jiġi xi politiċi. Jiġi xi politiċi wkoll. Għax qed nisma' sa politiċi li ma jużawx il-karozza daw. Ma jfux jiġi fih Inti taħdem bil-karozza. Żgur, x'tagħmel. Ġifieri jiena naħdem bil-karozza. Alla ħares kelli mur b'tal-linja jien. Da, mhux hekk qasna ma Mur nintaqa' ma' xi 4 klijenti kuljum. Għajdli jien kif ħammur b'tal-linja, rrid nagħmel xi sija tal-linja kull darba, meta bil-karozza nagħmel 5 minuti jew 10 minuti. Il-karozza m'hawnx alternattiva għaliha. Nkunu onesti, sa nistgħu ndumu ngħidu x'il-karozzi jridu nagħlqu mhux nagħmlu ma jtomx għamilna trasport pubbliku b'xejn, kemm hemm nies li qed jużaw trasport pubbliku b'xejn. Jiena karozza tiegħi kont nużaw bqajt nużaw. Mhux qed nużaw. Kif inti tista'? Mela jiena mmur mid-dar. Per eżempju, alright, immur mid-dar jien u mmur sas-supermarket fi kwarta mmur hemmhekk, naqbad nitfaxxirja ġol karozza u mmur id-dar. Għajdli jien ikolli tal-linja. Tunnellata xi 300 euro xirja rrid immur mela biex immur is-supermarket immur fi kwarta mmur u nerġa' niġi lura. Alright, u apparti li għandi dik ix-xirja tqila. Mela minn flok kwarta nagħmel sija biex immur supermarket tal-linja. Rrid naqbad xi 10 basktijiet. Qasa ħallek titlaf tal-linja. Ġifieri biex ngħidu kollox. Ġifieri mawra tal-ofsija rrid nagħmel satejjien b'dik ix-xirja mhix prattikabbli. Ħanajlek, in-nies iridu karozzi. Taf xirrid jien din ili ngħidha. Hawn bżonn proġett. Jien kont naqbel mal-proġett li kien semma Joseph Muscat li nirranġaw it-toroq, li nonfqu 700 miljun fuq 7 snin biex nirranġaw it-toroq. Let's face it. Tista' tgħid kemm trid tikrita kemm trid. Dak il-proġetti kien hemm bżonnhom. Inti timmaġina li kien nifsek il-Marsa kif kien qabel li llum. Le, l-lum le, però Mhux qed ngħid li solvejt dak huwa short termism, imma short term inti xort qed tissuq karozza. Le, konna wasalna qabel il-Covid il-pajjiż kien wasal fi stat li waqaf. Ħanaj, eżatt. Il-ġamja kullum kien. Jiġifieri it-toroq xorta jridu jitwassaw. Jiġifieri jien kont naqbel illi u parti minna issa kemm ħad tiġri ma nafx. Jiġifieri ħada fil-manifest elettorali li għadda l-Partit Laburista. Jien ili nitkellem, jiġifieri anke qiegħed pubblikament u tkellimt anke f'Kunsilli Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kemm taw kasi ma nafx. Jiġifieri. U kontat li mela il-Partit Laburista budget ja 700 miljun fuq 7 snin biex iwassa t-toroq. Yes, in the short term, importanti li wassaw t-toroq, għax toroq kienu kif tajt inti il-ġamjati. Pero s-sajd, bżon proġett ta' fejda nazzjonali fuq parkeġġ, kullum kien għal kulħadd. Il-parkeġġi, ma l-karozzi dejjem jiżdiedu kuljum, u l-parkeġġi dejjem jonqsu. Mela, jonqsu, mhux hekk biss, pereżempju, l-Gżira, ikun hemm xi 4 djar, itellaw flettijiet minn garaxxijiet. Jew itellaw xi 4 hotels, jagħmluhom kollha inaħħu l-parkings, jagħmluhom double line, jew jagħmluhom unloading daqshekk. U inti tmur id-dar fil-lejl kont tiġi ma kontx imsalla biex issib parking. Ma ssibx iktar. Ma ssibx iktar. Apparti hekk kien hemm terraced houses issa taf inti. Terraced houses qed iwaqqgħuhom itellawhom flettijiet. U inti meta tella l-flettijiet mela qed iżżid iktar karozzi. X'inti mhux flett kull dar ikollok. Ħafna drabi jekk inti ġo flett għandek missieru tifel, għandek tliet karozzi. U anke jekk ikollok il-garaxxijiet taħt, let's say inti għal kull flett, ħafna drabi naħdmu aħna garax għal kull flett li jkun. Jekk inti għal garax għal kull flett għandek 3 karozzi, xorta għandek 2 karozzi kull flett barra. Immaġina għarax xi stressaw fuq il-parkeġġ. Ġifieri jiena ġej mill-Gżira. Ma mill-iktar postijiet, Ma mhux mill-iktar postijiet, ta' kullum kien illum konna nitkellmu qabel il-programm. Il-problema saret endemika ma' kullum kien. U għaw bżonn. Issa semma xi ħaġa l-gvern biex ngħiduha. Il-gvern qal li ħajhom fuq 700 miljun kont proponejta wkoll anke fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Li għaw bżonn proġetti ta' fejda nazzjonali u mhux public-private partnership, parkeġġi b'xejn
għal kulħadd. Irid ikun hemm f'kull raħal tajt isma' pereżempju jien nidentifikaw żona. Il-Gżira pereżempju, nidentifikaw żona l-Mosta, nidentifikaw żona r-Rabat, nidentifikaw żona San Ġwan. U nagħmlu underground parking biex fejn tellaw parkeġġi. Mhux jekk le Li jkunu għajsor. Nagħmlu nidentifikaw areas fejn, pereżempju, taqbad tagħmel parkeġġ li jieħu 3000 parkeġġ da ġo kull raħal. U inti għandek l-option mela l-gvern jagħmel l-investiment, bħalma inti gvern jagħmel l-investiment. Mhux hekk fit-triq jew Fit-triq b'xejn ma jċarġakx il-gvern tagħha orajt tħallas il-liċenzja. Tħallas il-liċenzja ma bil-liċenzja tiegħek tiranġa toroq. Bħalma tiranġa toroq hemm bżonn illi jagħmel areas ta' parkeġġi f'kull lokalità taħt l-art fejn inti tista' tidħol u tużhom kemm trid. Għalfejn, l-ewwel ħaġa qed tnaqqas it-toroq il-karozzi fit-triq. In-nuqqas ta' parkeġġ kbir li hawn u xi ħaġa tal-biża' saret. Saret tal-biża' għax m'hawnx planning kif qed ngħidu. La, mhux hekk. Planning xi ġifieri, ma dejjem jiżdidu l-karozzi u l-parking dejjem jonqos. Xi planning da? Le, mhux Xi planning da? Il-management huwa again. Mela għajdli x'inhu dejjem niġu għal dal-master plan. Karozzi dejjem jiżdiedu, parking dejjem jonqos, parking dejjem inqas issib, bur kull raħallum ta' wara s-sitta ta' filgħaxija rak Ma ssib imkien massib. Sib imkien miskin. Mbagħad jiġilek xi raġel tal-familja wara xi ġurnata xogħol, speċjalment ikollu xi ħanut. Jew jaħdem ġo xi ħanut, alright? Imurlek id-dar miskin da wara xi ġurnata isaqqaf wiċċu għal naqra paga, alright, wara s-seba ta' filgħaxija, imurlek ħdej id-dar ma jsibx parkeġġ. Miskin da, ma jkunx jafford jixtri garax. Mhux hekk le. Jispiċċa jipparkjalek fuq xi double line. Mala, jew tara l-wardens mill-ewwel wara sija ċup faqaħħelu gidi. Mhix feru. Taċċajtu. Ġifieri irid tkun hawn. Il-gvern għandu imexxi issa ma nafx kemm ħadd jiġridi, għax diġà bdejna nibbacktrackjaw. U le mhux hekk. Il-gvern ukoll weda għal ħanam fuq 700 miljun issa fuq 7 snin fejn ħanamlu parkeġġi u idea tajba, parkeġġi taħt l-art, jew parkeġġi fuq l-art u nagħmlu l-ġonna fuqhom. Kieku idea tajba biex ngħidu kollox, imma kemm ħajsir. Suppost kellu jiġi budget jgħid issa 100 miljun, ma nafx kemm budget jgħid minn xi miljun issa f'daqqa. Ta' kemm tagħmel. Ta' kemm ħadd parkeġġi. Ġifieri in the short term jiena naqbel. In the short term tajjeb li twassa t-toroq u tajjeb li nkomplu wessaw it-toroq u tajjeb li nkomplu nirranġaw it-toroq residenzjali. Issa the next phase hija għax inti in the meantime tista' titkellem fuq ideoloġiji, noqogħdu nagħmlu tram u l-monorail. U le min juża l-karozza darba u la In the meantime in-nies iridu jużaw il-karozzi. M'hawnx alternattiva għall-karozzi, allura tisib soluzzjoni għall-karozzi. U hemm bżonn x'inhi l-ikbar problema li hawn ġol-pajjiż ħadd ma jitkellem fuqha. Bħalma ħadd ma jitkellem fuq l-emerġenza Mater Dei. L-ikbar problema tas-saħħa li hawn Malta hija l-emerġenza ta' Mater Dei. Jiena l-ikbar problema li għandna fit-traffiku hawn Malta, apparti traffiku dejjem ħajkompli jiżdied tessa kemm twassa toroq, xorta ħajkompli jiżdied. Imma xorta twassa toroq għax l-ħares ma jkunux wassajr L-ikbar problema fit-traffic management huma l-parkeġġi u l-gvern għandu jagħmel jiena dak jiena ngħidlu jisu Marshall Plan. Proġett ta' fejda nazzjonali ngħidlu. Li jagħmel parkeġġi jistgħu jitqu bija kemm iridu n-nies imbagħad għandu bżonn jagħmel parkeġġi kullum kien. Issa mbagħad in the meantime waqt li nkomplu nippjanaw tajjeb li eventwalment ikun hawn underground ma tfal tagħna xi ħaġa bżonn gawdu għata. Però in the meantime aħna waqt li qed naħdmu rridu nibqgħu naħdmu dik. Rridu naraw fejn appoġġjaw karozza tagħna. Però jinkwetak inti meta tal-eżempju. Di ħarġet foldri uffiċjali. Hemm it-triq tal-Adira. Di ilhom laqgħu xi sena u nofs. Qalu laqqas sas-sajf ma ħajlestuha. Għax jiena triq ta' forsi hemm kilometru ma tlestiex f'sentej. Tibdilix fuq it-toroq. Wara hija xi ħaġa tal-biża' x'da ħaseb wara kemm Mela għandik eżempju. Proġetti kbar. Għandik eżempju. Triq id-difiża ċivili, Mosta, ftit ilu konna qed nitkellmu fuq il-bridge tal-Mosta. Kemm ilhom jikkommentaw. Kemm ilhom jikkommentaw. Jien ngħaddi minnha kemm il-darba biex immur ix-xogħol minna di triq. Xi senta ilu qalawha kollha di triq id-difiża ċivili għax xela ta' flus. Mela. Melkim. Ara xħela ta' flus. Ara xħela ta' flus. Vitals. Il-xħela li hemm fit-toro. Senta ilu u jmerini minn irid, sentej 3 snin ilu, jmerini minn irid. Triq id-difiża ċivili inqalat kollha. U niftakar kien hemm il-kontratturi ta' Bonnici Brothers, nista' ngħidhomlok għax kien hemm wieħed mill-aħwa ta' Bonnici Brothers on site. Di qalawha kollha, di biex niftehmu triq ta' qudiem l-Lidl tal-Mosta. Inqalat kollha. Asfaltawa kollha. Proġett ta' miljuni.
tal-biża Melkim. Sentej wara. Rajt Terġa' kif kienet. taqlaq. Alawa kollha, asfalt Le, ġdid mala. frisk. Tara asfalt frisk jaqlaw. Le. Alawa kollha. Alawa kollha. Issa mbagħad jiġi mara jiġi xi pampaluni jgħidlek għax irridu naddu s-servizzi. Servizzi. Għaddihom qabel hu. Servizzi lajtu sentej ilu. Ħadd ma jpjana. Xej. Le, again, amur il-planning. Ma tixwiex issa stenna jgħaddu xi sena sentej. Oħra jirġgħu jaqlaw kollha. Imma di korruzzjoni da. Di għamlu l-istess Di korruzzjoni, xemxija di raġaw għalaw il-bankina kollha li għamlu hemmhekk fej il-frant. L-istess wara ftit żmien. Raġaw ġabu kollhom kien daħal. Tal-biża da flus mit-taxxi tagħna ta' Le, miljuni kbar ta' ġo triq waħda ta'. Melkin, tal-biża. Pjanar, Ta' xejn. diżastru. Mela, kambjament Bil-fatti. ieħor li rajna f'daw l-aħħar 10 snin kienet ħaġet miċ-ċensiment ukoll il-popolazzjoni ta' Malta x'kienet b'17% bħala Maltin. U żdiedet 22% bħala barranin. Jien kwitak dan il-fatt li speċi one ovvjament qed niġu bħala minoranza ta' Maltin. Però għar minn hekk xi kwalità wkoll ta' nies qed inġibu kemm huma financially b'saħħithom minn dak il- Kwalità dibaddibli. Ħanajlek jiena wieħed li nemmen li għandhom jiġu barra. Ejja nkunu onesti issa. Le, jiġu hemm bżonn kemm imma Melkin, li tipu Melkin, pajjiż ejja tibqa' nkunu titfalu onesti. 20,000. Melkin, ejja nkunu onesti. Il-Maltin Fis-sena. qed jagħmlu nqas tfal. Dik hija. Jiena u inti insertajna Ma tantx tajna kontribut. għanna naqra żmien daqs ħarruba mhux ħażin, ma tantx tajna kontribut għax taqsam il-tfal. Ġifieri, ma tantx qed ngħinu għall-pensjonijiet. Le. Kemm jitqu fuq il-pensjonijiet. Jiġifieri, ejja nkun onesti. Il-Maltin qed jagħmlu nqas tfal. Issa, il-Maltin, qed joqsu l-Maltin. Imma l-Maltin qed ikunu vittmi tagħhom stess. Ekku. Xiġri, dik il-diskussjoni ma' ftit ilu. X'kumbinazzjoni. Għattila, ironikament, meta l-Maltin kienu iktar fqar, kienu jagħmlu iktar tfal. Ekku, vera. Kien hawn iktar ignoranza. Ġifieri nafu, aħna l-ġenituri tagħna kollha kienu jkunu 7 aħwa, 5 taħwa, 6 taħwa kollha hekk 8 taħwa kienu jagħmlu tfal daqs il-fnit konna ngħidu. Le, ekku. U iktar kemm kienu fqar, iktar kienu jagħmlu tfal. Illum għandna iktar ġid, nkunu onesti għandna ħafna iktar. Le, bħala materjal, bla dur. Ona qed nagħmlu iktar qed nagħmlu inqas tfal. Ġifieri l-ħares mawx il-barrani. Ejja nkunu onesti. Ġifieri jekk ma jiġux daw il-barranin minn barra. Timmaġina inti l-isptar pereżempju minn Le, però bl-istess raġunament, u ma m'għandekx nofs il-pazjenti qed ikunu barranin. Fejn naqtaw il-lajn, l-ispeċa ħanibqgħu nkabru 20,000 ruħ fis-sena. Ismani, nofs Ġo pajjiż diġà overpopulated, xkoll pajjiż kbir. Ma nafx, ħanajlek, jiena nċerta kelli bżonn immur Mater Dei, ma rajġ daqshekk pazjenti barranin daqs kemm jgħidu li hemm. Ġifieri issa mbagħad ħaġa oħra, għax inti mbagħad għandek ħaġa oħra. Jekk inti barranin tal-Unjoni Ewropea, issa llum il-ġurnata naħseb third country nationals dawn. Għaw iktar mill-mala, mill-Bangladesh għaw iktar mill-li jiġu mill-Unjoni Ewropea. Let's face it, mill-Unjoni Ewropea minna. Let's face it, jittajtek eżempju l-ewwel, kelli bżonn is-servizz sanitarju tal-Iżvezja. Ġifieri kont wieħed milli gwadanjajt mill-fatt li kont fl-Unjoni Ewropea kieku. L-Unjoni Ewropea żeggi. Kont ħallas nara mhux ħażin. Kont ħammur ninqadab xejn, ġifieri daw li huma safejna fjena sa stand to be corrected. Third country nationals ikollhom ħalsu tas-servizz ġewwa Mater Dei. Ġifieri unis fl-Unjoni Ewropea ma tantxaw. Issa ejja nkunu onesti. Ma nasibx stadju tal- Ejja nkunu onesti. Il-Maltin tajdi mhux kulħadd dejjem għax mala. Il-Maltin Dik ovvjament. fuq il-ġenerazzjoni konna qabilna qed isiru iktar affluenti, iktar ġifieri għandhom il-flus. Qed jagħmlu nqas tfal u let's face it, ħafna mix-xogħlijiet ma jridduhomx jagħmlu. Ħafna ma rridu jagħmlu xejn propja. Ħadd ma jrid titfal. Ħanejlek ħadd ma Aw, ta' min, ma mżomma, ma ġibarx titkellem għal kulħadd. Ma tantxaw nies li jkunu jridu tfal tagħhom ma jiġbru żibel, pereżempju. Le, Jekk ma jkunx hawn dawn l-immigranti li jiġbru pereżempju żibel. Mhux qed ngħid li għandna l-immigranti għandna nżommu għalhekk biss. Ma tantxaw Maltin li jħobbu jaħdmu fil-kostruzzjoni. Ħajkunu kontratturi, mhux hekk ma jridx trab. Ma rridux għandlu l-ġebel kemm jista' jkun, jiġifieri Maltin li għandlu l-ġebel u jaqlaw lira tajba u sawa jagħmlux huwa xogħol ta' strapazz. Imma mbagħad irridu naħdmu bil-immigranti. Catering, Alla ħares mawx il-barranin li jaħdmu fil-catering. Jiġifieri qed inkunu sa ċertu punt vittma tas-suċċess tagħna. U tista' titħaq kemm trid. Jekk ma jkunx hawn il-barranin, jiena u inti ħanispiċċaw mingħajr pensjoni, ġifieri Alla ħares mawx. Mhux jiena u inti biss ta' ġifieri. Ġifieri l-ġenerazzjoni tagħna u anke ta' warajna. Jekk ma jkunx hawn il-barranin li jħallsu t-taxxi, li jħallsu l-bolla, li jħallsu l-income tax. Mhux se jkun hawn diġà qed isiru, diġà dibattitu
li l-pensjonijiet jistgħu ma jkunux sostenibbli. Le, jien naħseb fil-verità. Alla ħares mawx il-kontribut tat-taxxi. Però ma taħsibx, le, jien minix kontra laqqas li jiġu l-barranin, però x'tib ta' barranin u jekk hux ħajatu kontribut lil Malta, foldri jiena li jiġi xi ħadd fimtu jirnexxielu da jġib kumpanija li tagħti pagi tajbin li hu jħallas ammont ta' taxxi. Ismani, jiena eżempju bħal settur tal-gaming alla ħares ma ġiex. Jiena di ma nistax nifhem. Jien kont nafa. Però li jkollok xi ħadd li jiġilek jaħdem bil-minimum wage jibgħat nofsa pajjiżu. Fil-verità ta' x'kontribut taħalli. Le, jiena ma nistax nifhem, jien sa fejna fina third country nationals, mhux għax għandi xi ħaġa kontra l-Indjani. Le, għax niskwieta ħafna minnhom. Le, ġifieri jiena kont nafa li jekk ikollok third country national, da bħal meta konna aħna rridu mor naħdmu barra, rrid kollok ċertu skills, ġifieri inti tkun pereżempju speċjalista tkun tabib. ħatati kontribut, ħatati expertise l-ekonomija, li soċjetà oħra li m'għandix li għandha nuqqas minn dak l-expertise. Issa jien sa fejna fjena, mela aħna tiġa qegħdin fl-Unjoni Ewropea, allura tiġa ma nistgħux nagħlqu l-bib għan-nies li ġejjin. Le, mhux hemm fil-verità mhux ġejjin. Ġifieri jekk irridu low skilled workers nistgħu nġibu low skilled workers li jiġu mill-Unjoni Ewropea minn Spanja, mill-Ungerija, mill-Bulgarija, ġifieri jiġu. Però jien ma nistax nifhem la qegħdin fl-Unjoni Ewropea daw low skilled workers, għalfejn inġibuhom issa mill-Indja, mill-Bangladesh, etc. Ma taf li hemm racket sħiħa. Le, jien nafa li jekk inti third country national tiġi għax għandek pereżempju għandna bżonn speċjalista tal-għajnejn. Pereżempju jien kont qed nara speċjalista għalli qed nara speċjalista privatament għalli taf li jiena u ieħor bissa u Malta u fuq breast cancer, pereżempju, immaġina da jrid jara breast cancer kollha. Kollha ta' Malta. Ta' Malta, kollha bej tnejn, bej żewġ persuni. Billi ġu erboħra daw. Malli jekk imut wieħed minnhom kien għalu xi ħaġa, ħan nispiċċaw b'nofs il-surgeons li hawn b'nofs min jagħmel operazzjonijiet fuq breast cancer. Le, mhux hekk. Allura kieku tgħid li jisma' hemm third country national li jagħti expertise fuq breast cancer pereżempju, nġibu iva. Issa ma nistax nifhem kif qed inġibu dawn third country nationals biex jaħdmu low skill jobs. Ġib made illum, rari mara Maltija. Jew mill-Ewropa. Jew mill-Ewropa, pereżempju. Le, tiġibu mill-Kolombja, mill-Indja, Di għadni ma nistax nifhem il-liġi kif taħdem kif daqqa waħda. Le, mhux hemm. Filli qegħdin fl-Unjoni Ewropea allura nistgħu nattiraw nistgħu l-Unjoni Ewropea. Filli f'daqqa waħda tinġibu nies li huma third country nationals għal xogħlijiet issa tgħidli forsi irrazzjonali li l-ekonomija tikber vera u vera. U vera, le, ma nistax mela Maltin tgħidli hawn Maltin li jixtiequ jaħdmu low skill job u dik il-problema li jgħidu x'isma' l-immigranti twaqqgħuna l-paga jekk inti low skilled. Ma fil-realtà ejja nkunu onesti, il-Maltin issa they have to upskill. Le, ġifieri if you don't upskill, ħadbati, ma sax kompli taqra tax ġejjin l-immigranti. L-immigranti minnajrom għandna bżonn is-sosten tagħhom kemm bħala riżorsa umana f'ekonomija li qed tikber. X'kieku mhux se tikber l-ekonomija. Le, dik hija. U fimni, qed jagħmlu xogħlijiet li kieku li laqsaw Maltin biżejjed li jagħmluhom ix-xogħlijiet, mhux biss li l-Maltin ma jridux jagħmluhom. Laqsaw Maltin biżejjed li. Però taqbel li għalmenu għandhom ikun ta' ċertu kwalità. Ġibhom minn third world country mhux problema, ma almenu. Qed inġibu let's face it, qed imorru anke catering. Qed inġibu waiters jew waitresses tmur qasjaf jitkellem bl-Ingliż. B'rispett lej min jagħmel da xogħol ta' ġifieri. Meta tajt kwalità x'qed tajt. Ġifieri da xi skola jrid ikollok biex tkun dishwasher pereżempju. Xi skola jrid ikollok biex. Ma nemmen jien almenu ġejt Malta għandu jkollok almenu biex tkun made pereżempju. Taf l-Ingliż imma. Issa tajli id-domanda tiegħi kif qed inġibu, jiena dik id-domanda tiegħi kif qed inġibu third world national mhux third world, third country nationals. Sa nispjegalek wara l-programm għal fejn iġibuhom. Le, third country nationals li qegħdin jitlu flow skill jobs, ma taħna nistgħu nġibuhom mill-Unjoni Ewropea. Diki, ovvjament għax daqa taħallsu fatt voldiri, daqa taħallsu 6,000 euro biex jiġu hawnhekk. Qed iħallsu iktar baxx probabbilment milli qed iħallsu anke f'pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea. Mhux daqshekk biss, però l-ekonomija ngħidu hekk, dik kont nara pereżempju l-ekonomija ta' dawk li kienu ngħidu hekk. Fl-Unjoni Ewropea, they were on the lower threshold bħal Rumanija, per eżempju, bħal Bulgarija, bħal Ungerija. Daw l-ekonomija tagħhom qed tilajn. Anke l-fatt li qegħdin fl-Unjoni Ewropea. Allura Volderi ħajibqgħu hemmhekk biċċiet minnhom mhux ħażin. Issa, taħseb illum il-ġurnata li hawn il-libertà tal-espressjoni
Jekk tara xandir nazzjonali Voldiri sar jiena li qatt ma niddejjaq ngħid sar maqjel. Voldiri ma tarax diskussjoni b'opinjonijiet differenti. Li public broadcasting huwa U- magħruf mill-gvern. U reġa' daħlet il-biża li jekk titkellem f'indikazzjonijiet ma nagħmlux hekk. 2013 nafu x'ġara. Ġifieri l ħaġa li għamel Joseph Muscat apparti li sħabu 5 ijiem wara ma jidħlu l-kumpaniji ġol Panama jiġru. Ħaġa oħra li għamel u n-nies forsi jinsew li qabad 3/4 tal-ġurnalisti li kien hemm fis-Super One u tafahom fil-PBS. Ġifieri x'qed tistenna hemmhekk, mhux li ovvja li TVM ikun biased, ġifieri biased totalment. Imma issa ġiet eżaġerazzjoni. Nara ħajjena, I mean. Biased eżaġerazzjoni, u biased totalment li gvern, ġifieri. Issa, fuq l-Unjoni Ewropea, meta tħanna ovvjament, konna tħanna, jien kont votajt ukoll biex nidħlu dak iż-żmien. Però nbidlet minn dak iż-żmien, u nbidlet b'mod radikali rajta jiena. Li qed nara ħajna tidħol wisq. Kif qed tara nbidlet imma? Li qed tidħol wisq, eżempju. Rrid ngħidlek xi ħaġa fuq il-libertà tal-espressjoni nsejt. Qabel ma mmorru fuq tal-Unjoni Ewropea. Il-libertà tal-espressjoni hija domanda tajba. Għax libertà tal-espressjoni mhux qed nitkellmu PBS biss. Libertà tal-espressjoni din nixtieq nitkellem fuq għax ma tantx nitkellmu. Nitkellmu ħafna fuq il-libertà tal-espressjoni. Jiena u inti ħadd tifhimni ħafna. Ġifieri aħna noqogħdu ngħidu. Jiena nemmen ħafna fil-libertà tal-espressjoni u nemmen li tagħti l-espressjoni libera lil kulħadd. Però hemm dik id-domanda fejn tibda u fejn tieqaf il-libertà tal-espressjoni. Issa jiena nemmen bisħiħ illi l-libertà tal-espressjoni tieqaf meta qi timpinġi fuq il-libertà ta' xi ħadd ieħor. Ġifieri jekk jiena ngħidu isma' inti l-ħoxnin, speċi dan l-ħoxnin qed jiklu ħafna mit-taxxi tagħna jien noqtluhom kollha. Ġifieri jekk jien qed noħloq mibeda lejk u lilek qed noħloqlok il-libertà li inti tiċċaqlaq ġo pajjiżek stess. Hemmhekk naħseb li l-libertà tal-espressjoni tista' tieqaf. Ma tipo li tgħid li għax aħna ħoxnin mhux imbagħad. Qed tifhem x'qed qed naħdu għall-lajn. Jekk jiena qed nissingilja pereżempju ġeneru, jew qed nissingilja reliġjon u nipprova naħloq il-mibeda lejn dik it-tip ta' reliġjon u lilek mhux qed inħallik tgħix b'mod liberu ġo pajjiż għax qed noħloq il-mibeda kontrik, dik hija ħażin. Issa, jiġifieri l-libertà tal-espressjoni għandha tkun sakemm il-libertà tal-espressjoni timpinġi fuq il-libertà ta' ħadd ieħor. Il-problema tiġi hawn. Il-problema meta tngħidu min jiddeċiedi li l-libertà tal-espressjoni timpinġi fuq il-libertà ta' ħadd ieħor u hemmhekk isir l-abbuż. Għax issa qed nispiċċaw f'sitwazzjoni fejn mela jekk jiena ma naqbilx miegħek, ġifieri jien bħala ideoloġija ma naqbilx miegħek. Mela jien qed ngħid inti toħloq mela jien iddeċidejt li kollox hate speech da jiġi. Jien iddeċidejt li inti toħloq il-mibeda lejn xi ħadd. Ġifieri li ħanitfak il-ħabs. Min jiddeċiedi fejn tieqaf l-libertà tal-espressjoni u timpinġi ġifieri toħnoq il-libertà ta' ħadd ieħor. U dik xi ħaġa li s-soċjetà s'issa għadha ma tistax issib soluzzjoni għaliha. U nitkellem minn nitkellem, ngħidlu isma' inti min inti. Mela jiena pereżempju xellugi, inti lemini u kull ħaġa li tajt inti. Ħażin. Ma naqbilx magħha mela inti qed toħloq il-mibeda mela l-barra. L-istess bil-kontra inti Le ekku. tajt jiena lemini, inti xellugi u inti qed toħloq il-libertà tal-espressjoni, inti qed toħloq il-mibeda lejn pereżempju minnu reliġjuż issa tal-argument. Min jiddeċidija dik? Naqbel magħha bħala kunċett, ġifieri inti l-libertà tal-espressjoni tiegħek għandha tibqa' sakemm inti ma timpinġix fuq il-libertà ta' ħadd ieħor. Id-domanda hi min jiddeċidija dik? U jien naħseb wasal iż-żmien ġo tal-pajjiż li nartikolaw eżattament fejn tibda l-libertà tal-espressjoni mhux ġo tal-pajjiż biss tagħna naħseb anke bħala soċjetà. Anke bħala Ewropa naħseb, bħala Unjoni Ewropea u naħseb anke bħala Nazzjonijiet Uniti. Għax inti għandek ovvjament għandek il-Charter ta' Drittijiet Umani fin-Nazzjonijiet Uniti, imma ħadd ma jidħol fid-dettall ta' jiena bil-libertà tal-espressjoni. Meta u x'inhuma l-kriterji? U l-kriterji jridu jkunu dettaljati, Malcolm. Biex aħna naqblu fuq setta prinċipju ngħidu isma' hawnhekk il-libertà tal-espressjoni għandha tieqaf, mhux nużaw l-libertà tal-espressjoni biex noħolqu dak kull ieħor. Biex ma naqblux miegħu. Le, huwa tiġra ħafna. U taqbel miegħi li huwa suġġett diffiċli. Diffiċli, però dal-aħħar jien għal minnu qed naraha fis-soċjetà Maltija qed immorru totalment l-estrem hate speech.
Jiena kif taf minix reliġjuż bħalek. Ma nemmen li għandu dritt jitkellem xi ħadd li forsi huwa daqsxejn fanatiku fuq ir-reliġjon imma xi tittamel. X'nagħmlu? Naħarqu l-bibja? Iva. Allura ngħidu l-bibja nġibu għal-legali għax ma naqblux magħhom issa. Jiena pereżempju. Jien ma naqbilx Voldiri imma. Le, jiena ma naqbilx li inti għax inti reliġjuż, imbagħad ma tistax tkun fundamentalista u tipprova tuża l-fundamentalizmu tiegħek biex toħloq pereżempju jew toħloq mibeda li xi ħadd li x'għandu ġeneru li inti ma taqbilx miegħu. Però ma nistax immorru fl-estrem Però hemm fine line. Għax inti da qed jgħid isma' inti li toħloq lill-libertà tal-espressjoni, jiena ngħidlek le, inti qed toħloq il-mibeda, min għandu raġun. U jien naħseb li hemm daw setta prinċipji li jridu jinkitbu xi darba u naħseb inti taqbel miegħi wkoll li aħna nkunu anke l-liġi naħseb li tiġi dettaljata. Meta, anka l-qorti, meta taqta' każ il-qorti. Għandha l-liġijiet, il-qorti tuża d-diskrezzjoni tal-maġistrati jew tal-imħallef xi ġifieri tuża d-diskrezzjoni. Lejja tal-biża dik, Voldiri. Hija tal-biża ġifieri jiena nsib maġistrat jew imħallef li jaqbel miegħi hemm ċans li jaqtaħħa favorija. U jekk le jitfak ġewwa. Jekk le jista' jitfak ġewwa. Ġifieri il-liġi għandha tkun iktar speċifika u naħseb ħafna anke mill-problemi tal-liġi li mhux speċifika biżżejjed. Mela. Fuq l-Unjoni Ewropea għandna nitkellmu. L-Unjoni Ewropea aħna tħanna ovvjament fl-Unjoni Ewropea, però nemmen jien li minn dak iż-żmien law qed tindaħal wisq fil-pajjiż individwali. Fosthom tassazzjoni, issa ħajkun hemm it-taxation. Li titkun minima u naħseb Malta ħambatu minna. Ġa sabma xi ħaġa klej karwana. Għandek hemm. Ġifieri biex hemm iktar flus. U le, mhux hekk il-gvern ovvja ħajjagħmel iktar flus, però li qed jindaħlu f'dak it-tip ta' livell, hekk jista' jkun iridu foreign policy waħda. Ma taħsibx li jista' jkun li ħajjiġru iktar il-qoddim problemi, għax da fl-aħħar mill-aħħar kull pajjiż huwa individwali. Aħna ma nistgħu qatt inkunu bħal Ġermanja, l-problemi tagħna huma tal-Ġermanja u viċi versa. Jekk mhux ħanħallu dik il-flessibilità. Però aħna fuq l-ekonomija qed nitkellmu, se x'imbagħad hemm areas differenti li Le, żgur hemm areas differenti. Programmi sħaħ. Le, jiena qed ngħidlek imma ġenerali qed tidħol kważi f'kollox kif tgħix. Voldiri. Ara, jiena da forsi suġġett li ma kollux naqblu miegħu jiena u inti. Jiena naqbel mal-Unjoni Ewropea u naqbel li għandna nkun aħna żgħar wisq biex inkunu waħedna. U mhux kif kien jgħid Alfred Sant Svizza fil-Mediterran. Fil-fatt hemmhekk jgħid issa jkollha minn hemm. Ċerta skoperazzjoni ma għax ħammur l-Iżvizzera fil-Mediterran jkollha, ġifieri, anyway. Ġifieri l-Unjoni Ewropea hija importanti. Issa tgħid li l-Unjoni Ewropea hija perfetta le mhijiex. Ġifieri hemm ħafna ħela ta' flus ukoll fl-Unjoni Ewropea taf. Anke eżempju abortu, hekk jisu daw jridu jippuxxjaw bil-fors dik u jagħmlulek sanzjoni ġieli. Mhux vera tali li ħajpuxxjaw l-abort. Issa naraw, naħseb ifhimni. Irdu naqbdu diskussjoni fuq Roberta Mezzola mhux vera. Xi darba mbagħad nagħmlu l-qudiem. Le għax. Meta jidħol. Mhux vera. Nagħmlu programm. Le għax pereżempju kwistjoni ta' Roberta Mezzola ħan id-defja naqra. Ma di ta' Roberta Mezzola qalu xija favur l-abort, mhux vera. Jiena Roberta Mezzola nsert ngħid nafa personalment u xi mill-gżira koetanja tiegħi ġifieri. Ġifieri ma kbirniex flimkien ma kbirna fl-istess żmien, fl-istess serja, ġifieri nafu l-istess nies, l-istess grocer u l-istess bejħ tal-ħaxix u l-istess. Malta żgħiru. Il-Roberta nafa inside out minn dak l-aspett. U Roberta, meta inti ssir President tal-Parlament Ewropew u inti għandek il-pożizzjoni tal-Parlament Ewropew li hija favur l-abort, di ma tistax tgħid li hi qalet personalment jien ma naqbilx mal-abort. Kienet qalet li personalment ma taqbilx mal-abort. Qalet però jiena bħala President tal-Parlament. Issa da President tal-Parlament Ewropej issa qed tgħid Speaker, dak kull ma hu speaker glorifikat. Dan il-speaker tal-Parlament Malti. Ġifieri inti alla ħares l-speaker. Let's say l-speaker kontra l-abort, per esempio. Jekk jidħol l-abort, allura l-speaker hu kontra l-abort, ċandu x'jaqsam. Ġifieri di ma tistax tmur kontra pożizzjoni tal-Parlament. Jekk il-Parlament, il-maġġoranza fil-Parlament li tippresjedi hija favur l-abort, hi ma tistax tkun kontra l-abort mill-aspett tal-leġiżlazzjoni tal-Unjoni Ewropea. Ovvjament, bħala Maltin, aħna jekk inti tkun favur il-supporter tal-Partit Laburista, għax Mezzola favur l-abort. Le, u let's face it, il-Partit Laburista. Ma jekk speaker, m'għandux saħħa jiddeċidi jekk il-Parlament Ewropew huwiex favur l-abort jew le. Jekk di qed tirrappreżenta istituzzjoni hija favur l-abort,
ma tistax tmur kontra dik l-istituzzjoni. Issa ħalli jekk l-speaker hawnhekk m'għandux jekk tad-liġi tal-abort, allura twaħħal fl-speaker għax huwa favur l-abort, m'għandux jaqsam l-speaker għandux ġifieri di ma tistax tajt isma' jiena di qal kull ma qalet fl-intervista li għamlet qalet isma' jiena ovvjament naċċetta l-pożizzjoni tal-Parlament Ewropew, jekk il-Parlament Ewropew deċiżjoni tiegħu hija li hu favur l-abort, jiena bħala rappreżentant tal-Parlament Ewropew bil-forx ħan nirrappreżenta dik il-pożizzjoni. Ma nistax nagħmel mod ieħor. Sammu ma jinkwidakx il-fatt li speċi għax qiegħda hemmhekk issa mhux voldi li għax qiegħda fis-sensa ta' kien minn kien. La qed hemmhekk speċi għax jien nirrappreżenta dak tal-iju. Hekk l-affarijiet huma fil-fema tiegħek ovvjament ikunu ħażin. Għalfej tibqa' b'xi mod jew ieħor tiddefendi. Inti speaker, inti ġieli tisma' l-speaker joqgħod jikkritika l-gvern jew jikkritika l-oppożizzjoni, meta tkun speaker inti m'għandekx pożizzjoni politika, inti qiegħed hemmhekk chairing, kull ma inti chair. Karnol Blakirja ma jgħidulu. Qiegħed hemmhekk biex inti tiċċerja l-pożizzjonijiet differenti li jkunu fil-Parlament. Inti l-speaker ta' Malta. Mela aħna qed naqblu sewwa, Roberta Mezzola hija l-speaker tal-Parlament Ewropew. Inti Anġlu Farrugia l-speaker tal-Parlament Malti. Asmajt l-Anġlu Farrugia jgħidlu l-Roberta Bell kemm ġidra x'inti ħaddaħħal l-abort. Le, però tkellmet anke eżempju għax l-Amerika xi stati rridu jneħħu l-abort. Qalet għax ħaj jitneħħew il-women's rights. Da sar women right jew l-abort jibqa' abort fl-ħadd. Rridu jiddeċiedu. Bħala speaker, bħala chair tal-Parlament Ewropew. Bħala chair tal-Parlament Ewropew, il-pożizzjoni tagħha hija Speaker tal-Parlament Ewropew. Jekk il-Parlament Ewropew ivvota b'maġġoranza favur l-abort, ma tistax ma tirrappreżentax dik il-pożizzjoni. As simple as that, ma tistax tmur toqgħod marbuta, ma tistax tmur toqgħod kontra l-abort, ma tistax. She's not her own woman there. Issa mbagħad meta tiġi hawn, mbagħad fil-fatt qalet kritika xi l-partit tagħha huwa kontra l-abort. Ma kritikax il-partit tagħha huwa kontra l-abort. Le ekku, issa stand oħra li għandek tidher almenu ċara. Ma żomma, to cut the story short, li ju jitnaqbel mal-Unjoni Ewropea bħala kunċett naqbel mal-Unjoni Ewropea bħala persuna li nsi first spiss. Naqbel mal-Unjoni Ewropea għax rajt nara l-vantaġġi. L-għalux differenza li inti tmur bħala Malti, tmur ġo pajjiżi ieħor nafmur l-Irlanda, qiegħed hemmhekk tista' taqbad tmur taħdem meta trid. Bla problema. Le, daw fejju, għam fil-vantaġġi, ma taħsibx li l-affarijiet. Ma tistax tifoka li l-aspetti negattivi biss. Le, ma taħsibx li għad isiru s-affarijiet li forsa ħajtapnu mit-tajjeb li. Fuq tassazzjoni, jiena fuq l-eġemonija tat-tassazzjoni ma naqbilx. Totalment, jiġifieri di aħna taf li aħna għalfejn nattiraw ħafna kumpaniji tal-gaming. Le, żgur, taxxu. Għax għandna rebate, jiġifieri dawn kumpaniji tal-gaming iħallsu 35% u aħna ntuhom 30% lura. Ġifieri huma jispiċċaw ħalsu 5%. Issa dik pereżempju l-Unjoni Ewropea ma tantx tieħu gost biha. Ma dik irid ikun mhux jiġilek Clyde Carwana jgħidlek issa di dar reġim tal-5% ma nistgħux nibqgħu nagħmlu għax l-Unjoni qed nistennew l-Unjoni Ewropea. Nistennew l-Unjoni Ewropea. Jitlob li tiġri. Tinżel fuqna issa xkora patata, le sorry. Ma tinżel fuqna xejn l-Unjoni Ewropea. Inti tiddaħħal għallum għax għandek bżonn il-flus bina x'issa tant dejjem tu pajjiż taraw minn fejn ħaġġibu l-flus. Le mhux hekk surplus. Kieku jien nibqa' niġġieled mhux inħalli l-Unjoni Ewropea tiddettajn bħala pajjiż sovran. Nibqa' niġġieled għax hekk li tneħħili il-faċilità li nilab bit-taxxa toqtol l-ekonomija tiegħi aħna x'għandna, aħna m'għandniex riżorsi naturali. Le fil-fatt tiegħek mhux l-unika riżorsa li għandna l-bniedem u ħafna minnhom qed jitilqu lejla u reġim fiskali. Jiġifieri jekk inti lili tagħmel is-sistema tat-taxxa tiegħi, l-istess bħal tal-Italja, l-istess bħal tal-Ġermanja, l-istess bħal Le ekku jiena bħal Malta. N-nies għalfejn għandhom jiġu lek Malta. Inti il-kumpaniji tal-gaming jaffordjaw, ftit nies jirrealizzaw, jaffordjaw pagi għolin. Għax ħalsu nqas taxxa. Mhux hekk le dik. Jgħidlek jiena net xorta paga tajba lilek. Jiena xorta nifrakhom il-flettijiet tal-ussu dak kollu jitlaq. Ġifieri dak kollu jitlaq u għandek l-Unjoni Ewropea mhux perfetta, imma mhix raġun biex titlaq minnha. Tittaħdem ġo fiha. Le ma naħseb għandna nkunu kritiċi fejn eħe. Jiena qed naraħħal il-kritika lejn li hu. Qed tonqos miż-żewġ partiti għax kulħadd donnu jelaq biex jintuħoġob hemmhekk. Sfortunatament kultant jieħdu over l-interessi dak li żball. Le, ma naħseb ħajsir ħażin ħafna. Biex ibur MP, kulħadd mhux għax pagi tajbin. Pagi tajbin. Le, ma naħseb ħajkonna. Dak huwa żball. Ikonna bħala kunċett ta' Unjoni Ewropea, l-għallux differenza kif konna qabel.
Qabel ma konna l-Unjoni Ewropea qas tista' toħroġ bil-pajjiż taħdem kważi, literalment. Jekk inti ma jkollok xi skills partikolari. Le, dik vera, ma Jekk ma hemm il-vantaġġi kif xi speċjalista, jekk ma kollx xi speċjalista mediku jew xi ħaġa ma kollha Le, ma kontx ħadik. barra. Issa stand oħra wkoll li rajt li għandek ċar inti. Ovvjament problema li nħolqot fid-dinja l-gwerra li hemm bejn l-Ukrajna u Russa inti tidher l-Ukrajna 100%. Ovvjament għandek kull dritt, però jien naraħħam bat minnaħa ta' eżempju Ewropa. Għalfejn mhux nipprovaw tgħid li warajt faċli, tgħid li la jitlaq Putin mill-Ukrajna ikun hemm il-paċi. X'paċi? Imma. Mela inti pajjiż. Imma però kull gwerra li kien hawn fid-dinja, let's face it, fl-aħħar mill-aħħar qed imutu n-nies innoċenti. Dejjem. Bħala prinċipju. Bħala prinċipju. Jekk inti pajjiż invada pajjiż ieħor sovran. Ma kien hemm raġunijiet. Paċi trid. Ġifieri dak paċi. Immaġina Russja. Tinvadi Malta. Tgħidlu u ma għax da jinvadi Malta xi ritawdex. X'tgħidlu inti? Nagħmlu paċi ħanti kawdex. Le, ma dan Ġifieri da taf paċi jridu Russja jarku l-gwerra. Le, ma ħanejlu. Imma di bdiet minn naħa ta' Donbass fit-2014. Vera dejjem kien hemm il-problema magħhom daw mhux bdiet issa. Kien hemm il-deals suppost. Qabad u daħal. Jiena, anzi. Da kien ilu jgħid la jidħol. Jiena, qabad u daħal. Jiena, anzi, kont frustrat fit-2014 kif ħadd m'għamel xejn. Mela dejjem jitkellmu Russi u l-ħrest bis-sur l-Ukrajina. Da qabad ħol Krimea. Krimea x'ġifieri. Da qabad u ħadd Donbass. Donbass mhix tiegħek men. Krimea mhix tiegħek. Emmenti kemmu fil-fatt anke Angela Merkel ftit ilu kienet. Tinvadi, mela tiġi int niddeċiedi x'jiena pajjiż kbir. L-Ukrajina ta' qatt ma kien pajjiż ta' dak kien dejjem parti mir-Russja kien parti mir-Russja. Le dak ħanejlek, dak orajt nistgħu ma però. Ġifieri inti trid. Jiġu r-Russjaw. Le mhux ħadd. Daw jaqsu joħduna lilna. Jagħmilek jiġu bil-water pistol u jiġru lem nibża waħda, intuħ pajjiżna. Bad jgħidu mela naċċettaw, nagħmlu paċi. Mela Malta tibqa' parti mir-Russja, minna paċi daqshekk. Le ma mhux ma jidher xal li ħadd ma jrid qisu forma ta' paċi. U dak kien, ħanajlek. Issa fl-aħħar mill-aħħar min ħadd kien? Ma ħadd għandek l-Ewropa, għandek l-Amerika, għandek l-Ukrajna. Le, qalu biex ikun hemm il-paċi, ir-Russja sempliċi. Ħadd ma jrid jattakka Russja da. Mhux ovvja. Le, ħadd ma jrid jattakka Russja. Ir-Russja għallula nagħmlu paċi meta erġgħu morru fejn morru ġo pajjiż. Ma tipprova ssib tintaqa' jien almenu nemmen li b'xi mod ta' diplomazija tintaqa' mal-mejda. X'inhu l-kompromess? Issa l-kompromess iddiskuti jara x'jista' jkun. X'għamel? Tieħ il-Krimea jiġifieri. Le, ma eżempju fin-NATO ma hekk kienu daw suppost ma jidħlux. Kif ridu jidħlu fin-NATO? Jiena ngħid illum. Mhux biex toqgħod bil-Malta li Malta għandha tidħol fin-NATO. Ħanajlek x'inhi raġuni. U daw kienu, bħalma daħlu l-Finlandja u l-Iżvezja. Jekk kienu żewġ pajjiżi li kienu jħobbu n-neutralità iktar minn Malta ta' li jġildu għalija kienu l-Finlandja u l-Iżvezja. Taf għalfejn daħlu l-Finlandja u l-Iżvezja fin-NATO. Għax meta r-Russja daħlet l-Ukrajina kienet pajjiż neutrali. Le, l-Ukrajina ma kienx fin-NATO. Le, ovvjament, jridu jidħlu ma. L-Ukrajina ma kienx fin-NATO. No ħaġa kien idu xitlu jew le, dik hija deċiżjoni tagħhom. Ma kien hemm il-fejjem qabel. L-ebda Russja ma tiddeċiedi pajjiż jekk Malta tidħol fin-NATO jew le, l-ebda pajjiż ieħor ma jiġi jiddeċiedi aħna x'nagħmlu ma nagħmlux. Ma kanu sejrinek Franza teqgħata pajjiżi Afrikani li daw ħarsu malli sarfu flus toħol flus. L-Ukrajina kienet pajjiż neutrali u għax l-Ukrajina kienet pajjiż neutrali ma kienx parti minn NATO. Putin ħassu komdu biżejjed biex jinvadija. Mela x'qed tgħid dawn il-pajjiżi l-oħrajn. Mela n-neutralità da l biss jirrispetta. Anzi, in-neutralità da jara djufija. Għax hekk inti neutrali m'għandek il-ħadd min jaqbeż għalik. Mela jien nista' ninvadik. Inti you are fair game. Bħalma invadejt l-Ukrajina, jien għadha nista' ninvadi l-Finlandja, għadha nista' ninvadi l-Iżvezja. Għax in-NATO mhux se taqbeż għalik da għalfejn. Ma jridx pajjiżi oħrajn jitlu fin-NATO għax jaf li jekk ħajinvadi pajjiż. Per eżempju, jekk jinvadi pajjiż, issa għandu problema, għax da jixtieq jerġa' jieħu l-Baltiċi lura. L-Litwanja, l-Latvija, l-Estonja, ma jistax jinvadi għax parti minn NATO, għax fejn. Għax malli jitfa' missila ġo l-Estonja, ħajqbżu l-Amerikani fuq. Jiġifieri awtomatikament. Jiġifieri le, da. Putin awtomatikament meta invada l-Ukrajina. Lilek x'qallek? Imbilli inti neutrali, jien imbilli inti minna li ħad tkun neutrali ħatilaq lilu
ħatilaq lili u ħatilaq l-Amerikani, jien niġi nitnejjek bil-Malti li inti neutrali, għax l-Ukrajina kienet neutrali u invadejta, bħalma nista' invadi l-Ukrajina, nista' invadi lilek jekk inti neutrali, mara lili xettajt li aħjar nidħol fin-NATO, x'biħu niddefendi ruħi, ħalli jekk da jiġi xi darba jiġi bil-aircraft carrier bħalma għadda minn ħdejna nidġes pajjiż sħiħem, kellna daħla sħiħa, kien dak li sħab kollu, kien dawn l-aircraft carriers ta' 700 sena ilu jiġifieri tagħhom. Ġijaw jitfalek xi 4 aeroplani jinżlu ħallu għajlek isma' Malta issa tar-Russja u nista' noħodha bin-neutralità li tiddaħħalna fiha minn tof. Daw jaqbdu, jagħmlu hekk u jaħduk meta jridu. L-unika protezzjoni li għandek jekk inti tkun parti minn NATO. Jena ma namlu forsi program sa noħra jien ngħidlek asla Amerika ma jibqgħu jibbekjaw l-Ukrajna. Taqbel li Putin invada l-Ukrajna x'ma kienx parti minn NATO? Le, ma naqbilx miegħek sa barra, jena provaw ivoldri ovvjament ħabba l-Amerika. L-Amerika ħabbat l-Ukrajna. Inti taħseb li l-Ukrajna kienet parti minn NATO kien jinvadiha? Kew kien parti minn NATO, le, però minn NATO. Ettara kemm jikkalkula l-neutralità. Le, emmenti ovvjament għax jiena nemmen għadu jippruvaw. Melkim, in-neutralità. Dejjem l-Amerika, mhux il-gwerra bħal Ukrajna. bejn Russja u l-Ukrajna u rietna li ġod dinja tal-lum, in-neutralità hija djufija. Għalfej. Għax għandek pajjiżi, għandek superpotenzja bħal Russja li ma tikkalkulax in-neutralità, tiġi tixxejjer jekk intix favur ir-Russi jew inti ma tieħux pożizzjoni mar-Russi u mal-Amerikani, jekk da jiddeċiedi li inti strateġikament. Tajjeb li kollu pereżempju da jiddeċidu r-Russi li jixtiequ bażi militari ġo nofs il-pajjiż. Li mħaj jattakkaw? Ħajattakkaw Ċipru li parti minn NATO, ħajattakkaw Malta, li jattakkaw Malta x-neutrali. U naħseb li ħajġu l-Amerikani jaqbżu għalina, jew Taljani jaqbżu għalina, għax maħniex parti minn NATO. Però bl-ġara wkoll rridu ngħidu resqu ħafna iktar viċin issa ċ-Ċajna. Mar-Russja għandek is-South Africa, għandek il-pajjiżi tal-BRICS, għandek is-Saudi Arabia u l-Iran iridu jidħlu wkoll parti mill-BRICS, l-Indonezja, nofs l-Afrika, taf x'qed ngħidu, it-3/4 tad-dinja voldri fil-feta mhux jaqblu mal-Ewropa daw. Ma BRICS hija. Ejja, ma daw, imma daw. Segretarjat Unjoni Ewropea da. Ejja, granti, imma ovvjament ara xammont ta' nies hemm. Aħna 500 miljun. Għajlek li għandek il-blokka ta' NATO għandek żewġ superpotenzi oħra fil-realtà. Ir-Russja u ċ-Ċina. U llum iċ-Ċina hija superpotenza akbar minn Russja. Ejja, mhux Russja trida superpotenza u għandha ekonomija falluta ġifieri. Ma naqblux imma insomma. Taf kemm jonfqu inti fil-militari Russja? Ejja, le, ovvjament, però jbijaw ħafna wkoll. Taf kemm jonfqu l-Russja? Biljoni u mara kemm daħlhom iż-żejt u hekk. Le, eżatt ma nafx kemm. 60 biljun fis-sena. Taf kemm jonfqu l-Amerikani? 780 biljun fis-sena. Ejja, ma. Dik superpotenza. Issa naraw. Jalla ma nkunux nafu. L-aħħar domanda. Superpotenza, għax għandhom il-bombi nukleari, għandhom il-missili nukleari, dik il-ħadma msiken ta' nukleari, meta għamlu l-Minsk Agreement, il-Russi kienu għallu l-Ukreni. Daw l-Ukreni, taf li l-Ukrajina kienet potenza nukleari. Wara l-Unjoni Sovjetika, kienu jiġu manifatturati missili nukleari ġo l-Ukrajina. Il-Russi x'kienu għallulhom? Għallulhom tuna l-missili nukleari ħanżommu għomkom aħna fil-frisk ġo l-mħazen tagħna noħdulkom sibu magħna. Però nagħmlu ftehim fil-Minsk Agreement li jekk jattakkakom xi ħadd naqbżu għalikom aħna. X'għamlu flok stennew li jattakkom xi ħadd jaqbżu għalihom huma, infadewhom huma. U nfadewhom taf għalfejn għax kieku l-Ukrajina kellhom il-missili nukleari kienu jisparawlhom xi tnejn lura. Le, ma insomma, mbaċċi darba nagħmlu programm sieħ. Nistgħu nagħmlu ħanaraw xi kun ġara nagħmlu. In-neutralità fil-ġeopolitika tal-lum hija djufija. U r-Russja konfermat illi ma tirrispettax il-neutralità ta' pajjiż. Ma kellek l-Amerika raga ma attakkaw pajjiżi. Meta inti ikollok pajjiż li ma jirrispettax il-neutralità ta' pajjiż ieħor, mhux pajjiż, superpotenza ma tirrispettax il-neutralità ta' pajjiż ieħor, in-neutralità ma tibqax rilevanti. Għax ħadd ma jikkalkolak. L-unika raġuni li, per eżempju, Russi ma jinvadux il-Malta għax manna l-ebda interess strateġiku għalihom. Għax kieku jridu, jekk kieku jridu jistgħu jaħduna hekk f'sekonda u ħanajlek ħadd ma jolli sebata. Però l-Amerika. Ma kien kunu fin-NATO ħadd ma ħajmisna. Però l-Amerika wkoll ara kemm invadew pajjiżi daw li ma kellhomx għalfejn jinvadu. Mhux pajjiżi neutrali kienu. Pajjiżi Arab ħafna minnhom ma għandek dritt li għandek daqs kemm invadew il-Libja.
Voldri. Xtort għandhom l-Ukreni, jekk l-Amerikani invadew pajjiż oħrajn. Le, minn dak il-latija, ma voldri jekk naraw ir-Russija jitkesħu l-Amerikani, jitkesħu ħafna iktar. Jgħatawnek niddefendi l-Amerikani. Le, naf, le, ma voldri. Jekk jizbalja. Minnu superpotenza. Jekk jizbaljaw l-Amerikani, m'għandhomx jaħtu l-Ukreni. Le, bla dubju. Issa, l-aħħar domanda, għallum, għax inna nitkellmu mhux ħażin. Hemm xi ċans nerġgħu naraw klura fil-politika? Isma' jiena bħalissa iffukat fuq xogħli, ġifieri, però l-politika tkun fid-dem. Ħanajlek li jiġri tortijak nerġa' ngħidlek. Qabbatni l-vizzju tal-politika. Qabbatni l-vizzju tal-droga. Qabbatni l-vizzju tal-politika. Qabbatni l-vizzju tal-politika. Le, ġifieri, ħanajlek, naħseb kull min nisma' l-politika jgħidilek di. Once tisma' l-politika. Daqsxejn diffiċli toħroġ. Diffiċli toħroġ totalment. Però jiena llum il-ġurnata ffukat fuq xogħli, ġifieri nixtieq inkompli nipprogressa fix-xogħol tiegħi. Għandi xogħol għandi investimenti tiegħi privati li tkompli naħdem fuqhom. Però x'jista' jiġi taf ġurnata fil-politika ħafna x'jiġri fil-futur ma nafx. Ġifieri u ma nagħlaqx bibien. Nħalluhom bit-toma. Ma nagħlaqx bibien. Ma nirringrazzjak ħafna tal-li l-qajt l-istadina. Tana? Minuta għal-korrezzjoni. Fuq li inti tkellem fuq tal-ġeneru. Mela dika kienet għaddiet, kien hemm Marza biex jemenda l-Kostituzzjoni ta' Malta. Ma bidix. Qiegħed parti mill-Kostituzzjoni. X'inhu l-att? Le, tista' taqrah l-att? Għadza biex jemenda l-Kostituzzjoni ta' Malta u l-att dwar l-elezzjoni ġenerali sabiex jiżgura l-ugwaljanza de facto bejn nisa u l-irġiel. Dik il-Kostituzzjoni. Parti mill-Kostituzzjoni. Din l-emenda li saret il-Kostituzzjoni. Tista' taqrah għax hemm ħanaqrah. Jekk f'elezzjoni ġenerali li tkun ikkontestata minn żewġ partiti politiċi jew aktar, li fiha kandidat żewġ partiti, biex ikunu eletti jew f'każ ta' riżultat elezzjoni provdut qed jgħid illi issa. Mbagħad għandek xi ħaġa konfliġġenti però. Ma nafx l-artiklu eżatt, ma tistax issir diskriminazzjoni fil-ġeneru. Dik qiegħda fil-Kostituzzjoni. Dik qiegħda, ma għandek żewġ affarijiet. Mbagħad voldri bħal affarijiet bħal tar-razziżmu jiddefinilhom tajjeb li tissabili. Però għandek żewġ affarijiet konfliġġenti għax imbagħad għandek paragrafu ieħor li inti ma tistax tagħmel diskriminazzjoni bil-ġeneru. Voldri jiġu waħed. Mela għandek paragrafu ġol-Kostituzzjoni issa bl-emenda li għattajlek li inti tiskriminaw bil-ġeneru. Mbagħad għandek paragrafu ieħor. Di probabbli tiġri bħal ma tkellem. Li huwa kategoriku li inti ma tistax tiddiskrimina bil-ġeneru. Għandek kwistjoni ta' interpretazzjoni fil-qorti. Kum bħal tal-freedom of speech ukoll di. Jiddeċidu l-mħallef dak il-ħin li huwa ħażin biex ngħidu kollox. Ija, minti tħallilu b'ħowż kbar. Daħħalt mekkaniżmu inti mela. Li huwa kontra fil-verità kontra l-Kostituzzjoni kif inhi. Le, voldri. Mela inti għattajt, mela inti flat, tista' ssibu ma nafx x'inhu l-artiklu bl-amment. Sibu, ma għandek artiklu li jgħidlek għandek artiklu sħiħ jgħidlek ma tistax tiddiskrimina bil-ġeneru, tistax tiddiskrimina bil-reliġjon, ma tistax tiddiskrimina. Da jisu għawak jisu daħlu biċ-ċoħra, speċi daw jidaħlu liġi jgħidu minn uħxa, eżempju ma jistax jirka fuq tal-linja. Dik tista' tiġi challenge. Mela inti għandek, daħħalt amenda, suppost. Però mbagħad għandek il-liġi oriġinali fejn inti ma tistax tiddiskrimina bil-ġeneru, di hija kategorika. Huma kontra xulxin it-tnejn, totalment. Dik hija kontra l-Kostituzzjoni stess. Jiġifieri inti, mela inti qed tagħmel diskriminazzjoni hemmhekk kontra tajt pereżempju xi ħadd LGBTQI li mhux mara u laqas raġel. Ekku, hekk tiġi. Huwa transgender pereżempju. Nisperaw li voldri xi darba jkollna. Huwa transgender, jiġifieri inti tiddiskrimina kontra minnu transgender. Hekk tiġi. Dik il-di. Voldri le, hija xi ħaġa interessanti. Qed nistenna li xi ħadd jiftaħ xi każ. Le, jaqlu. Da ovvjament għamlu balbulja ta' flimkien għax kellhom il-pressure biex diku passoltu. Fit-taħwit jaqblu. Apparti li tmur kontra ċ-Charter Nazzjonijiet Uniti dak li mela inti tdaħħal xi ħaġa. Le. Mela inti ġol-Kostituzzjoni għandek żewġ affarijiet konfliġġenti. Mela tiddaħħal mekkaniżmu li qed imur kontra li qed jiddiskrimina bil-ġeneru. Mbagħad qed tgħid li ma tistax tiddiskrimina bil-ġeneru, u mbagħad għandek ovvjament il-Charter ta' drittijiet umani li inti ma tistax tiddiskrimina bil-ġeneru. Toħloq inti biex tiddiskrimina. Dik tista' tiġi sfidata anke fuq livell Ewropew. Le, naħseb ukoll. Sakemm di jiftaħ xi kawża
U niftħu U jalla jiftħu. Niftħu kaxxa bil-dut jgħidula. Mela, nirringrazzjak tal-li kont maħna lejla u nisperaw il-qoddim namlu u koll episodju ieħor. Nirringrazzja t-telespettaturi li kienu maħna lejla u nħagġuhom biex il-ġimgħa d-dieħla jerġgħu jkunu.